Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Rick, għal darbohra. Grazzi inti, Sajan. L-iktar żewġ podcast li għanna views fuqhom. Ejja. Somehow telaw xi 250,000 kontet nara l-aħħar darba bejn Facebook u YouTube, etc. To be honest, ta' kon ġejt hawn, ma konx ħsibt li hawn dal-interess fuqu. Imma apparently hawn. Lej, batul in-nies, ha? So, illum ħan nipprova nagħlaq fuq Ġesu. Għaliex naħseb ħadna ras kulħadd issa b'Ġesu. Tajjeb, u suġġetti oħrajn wieħed jista' jiddiskuti. So, illum ħan nipprova ikun da l-aħħar podcast fuq Ġesu. Dak li ħan nitkellem fuq illum, ħan nipprova naqqat dak li għandna bħala evidenzi fit-teoloġija Kristjana jew dik Kattolika. U affarijiet oħra li ġejjin mill-Indja u mid-dinja Musulmana. Għax id-dinja Musulmana u l-Indja jsemmuħu ħafna l-Ġesu wkoll. So, jien m'għandi ebda interess illi nidħol fil-fidi dak li jkun jekk jekk ikun jemminek xorta bil-ħajsma li nitkellem ħajbqa' jemminek. Imma hawn min ifittex jipprova jaqbad kaptu ta' knowledge aħjar għalfejn. Għaliex bħalma bniedem li għandu 80 sena issa jgħidlek nista' xi purtani sieħbi jekk tgħallim ta' irid imut. Imma ma jixfer fuq tfal li għandhom 5 snin din jitwildu bħalissa għandhom 10 snin, 15 sena, dawn jibqgħu jiġu malma bħala di l-verità assoluta u ħabba ċertu affarijiet li qegħdin fil-Bibja, speċjalment fejn tidħol ħajja sesswali u fejn tidħol omosessualità, bniedem jiġi mgħallem affarijiet u jgħix f'ħajtu ġo guilt feeling kbir. So, din hija l-intenzjoni tiegħi biss għalfejn daw it-tlet podcast iddeċidejt li kont nagħmilhom. Issa, jiena minix l-alla tal-irf, so nista' nkun żbaljat f'ċertu dati, f'ċertu ismijiet, f'ċertu informazzjoni li jkolli. So, jekk min qed jarani vera jħobb il-bniedem u jiena żbaljat fuq ċertu affarijiet, nitolbok mhux toqgħod tidħol tajarni u tajar il-produzzjoni tat-tim, imma jekk għandek evidenzi aħjar minn dawn li qed ngħid jiena, ejjew iddiskutihom magħna l-iskop huwa li bniedem jitgħallem. That's all. So, jien ħanitlaq mill-punti sa fejn naf jien. U jiena ma naf xejn fid-dinja. Qed waslulhom dak li ma jwassallhom xagħti. Proset, dak li ħanitkellmu fuq illum huwa mhuwiex tagħlim moħħbi kif ħafna jaħsbu, imma tagħlim li għandha t-teoloġija Kattolika, imma ma tgħidux dimen in the street. Issa. Il-Knisja Kattolika tgħallem ġi affarijiet tgħallem l-iskrittura u t-tradizzjoni jgħidula. Issa. L-iskrittura biex niftehmu hija dak li nsibu fil-Bibja. Il-Vanġeli, l-Atti tal-Apostli, eċetera, eċetera. Mentri it-tradizzjoni hija mbagħad x'qalu n-nies li ġew wara l-Bibja, bħal Santi Padri, Isqfijiet, eċetera, eċetera, bħal pereżempju Ewsebju, San Ġustinu li ġie 150 sena wara Kristu, San Ċirillu. Anyway, dawn il-Knisja għalkemm m'edinx fil-Bibja, imma tużhom fit-tagħlim tagħha bħala tradizzjoni. Issa, mbagħad kienu ġew il-famużi dogmi. Illi dogma kienet tkun, illi Papa somehow jispirat minn Alla, sewwa, u dajtla fuq l-istess livell ta' Bibja biex niftehmu u jiddaħħala fit-tagħlim bħala tagħlim bibliku wkoll. Issa dak imbagħad nitkellmu fuqhom iktar il qudiem id-dogmi wkoll. Mela. Jiena meta kont qed infittex avviċinawni ħafna nies, avviċinawni teologi, avviċinawni historians u minn da il-knowledge li ġbart ħanaqsmu għaw ma'kum. Issa. Hemm il-kelma apokrafi.
illi ħafna jaħsbu li qegħdin moħbijin għax hemm xtaħ bil-knisja, eċetera, eċetera. Jiena l-apokrafi rajthom. Sa fejn kienu available għaliex imma nemx li ħadd kollox. Fil-Vatikan issa ngħidlek xemm ukoll bejtu ieħor fil-librerija tagħhom. Imma daw l-apokrafi li qed insemmi jiena bħal pereżempju il-Vanġelu ta' San Giuseppe, ġifieri Missier Ġesu, il-Vanġelu eżempju ta' Madalena, il-Vanġelu tal-Ebjoniti, il-Vanġelu tal-Eġizzjani, il-Vanġelu ta' Pseudo Mattew, il-Vanġelu tal-Infancy ta' Tomas ta' Ġesu. Għamilna ma' miktar minn verżjoni waħda. Ikun hemm li kollok issa nispjegalek x'kien jiġri wkoll għalhekk qed ngħidlek hekk. Mela, ħanibdew dak li tgħid il-Bibja. Sewwa u mbagħad nipprova namalgamah ma' dawn issa wkoll apokrafi li kelma tfisser hidden writings min tfittex fuqha xem jikkombaċi fl-imkien. Issa, fil-bidu tal-podcast ħan nipprova nagħti l-evidenza illi l-Knisja tħallik tfittex. Ġifieri, ma jfissirx għax dawn l-affarijiet sibtom allura 100% marru hekk. Ġifieri, bħalma dawn l-aħħar 2000 sena fejn qabel l-Knisja erdet manuskritti u erdet evidenzi, fejn qablilha ħallithom hemm għax b'xi mod jew ieħor jaqbilha li jibqgħu hemm. So, meta ħa naħroġ daw it-tip ta' diskussjoni, jien ħa noħroġ fuq dak li bniedem jista' jmur u jsibu bħala sorsi sa nikkwotom is-sorsi wkoll. Tajjeb, so dak tista' ssibu żgur li ħanejt għax jitjumallem ukoll fit-teoloġija. Sewwa. U mbagħad ħanejt affarijiet oħra illi ġejjin min-naħa tal-East tal-Indja biex niftiehmu. Mela, ħanibdew fuqhom u Missier Ġesu. Issa. Fuqhom u Missier Ġesu fil-Bibja ma tantx għandek dettalji. Ħlif innaqata fuq. Il-Ġuzeppi kien mastru daxxa u tipo kellu 6 ħutu oħra jgħidlek Mark kapitlu 6 vers 3 u jgħalaqlek hemm in naċċel. Issa. Però fl-Evanġelju ta' San Giuseppe insibu aktar dettalji. U nsibu illi San Giuseppe kellu 40 sena meta ltaqa' ma' Marija. Issa. Però San Giuseppe kien ġa miżżewweġ ma' mara oħra. U kellu 6 tfal magħha. Li daw is-6 tfal huma dawk li nsibu fil-Bibja. Sewwa bl-ismijiet tfal minn mara preċedenti. Minn mara preċedenti. U minn Marija kellu. Minn Marija kellu l-Ġesu. Imma Ġesu biss jew kellu xi ħut oħra. Skont l-apokrafi, ġifieri mis-sajd tal-Knisja Kattolika biex niftiehom. Issa mbagħad ngħidlek fuq is-sajd ieħor. Għalissa ħanati il-verżjoni mis-sajd Kristjana. Sewwa. Mela, aħna f'Mark kapitlu 6 vers 3 nsibu illi Ġesu kellu 4 ħutu subin Ġuda, Xmun, Ġakbu, Ġoswe u ħutu bniet Lizja u Lidja. Dawn kienu step brothers ta' Ġesu. Fil-fatt Mark juża l-kelma Adelphos li Adelphos fil-Koine Greek tfisser step brothers jew relatives from the same grandfather. Issa, ir-rakkonti kompli jgħidlek imbagħad illi San Giuseppe għalaq 111 sena u miet. Issa, meta ngħidu 111 sena, ma jfissirx 111 sena kif nafu bihom aħna. Imma l-Grigi kienu jużaw sena doppja, anke l-ħin sija sagħtej. Ġifieri f'dal każ trid tagħmel 111 sena division by 2. Illi jiġu jisom 56 years. U Giuseppi telaq il-barra mix-xena, miet. Issa, dak huwa innaqal li għandna informazzjoni fuqhom u Missier Ġesu. Issa, Ġesu jgħidlek f'dal l-Evanġelju li twielet minn għandhom meta kellha 14 sena. Issa, il-kelma verġni kellha 3 meanings f'dak iż-żmien. Waħda kienet kif konna ġa semmejna illi għax tkun jew tifla ma jistax ikollha tfal, għalhom verġni. Jew għax tkun tifla illi għadhom ma ġijiex il-period. Sewwa, jew għax ikunu tfajlit illi għandhom ikollhom trabi ta' eta tant tenera żgħira. Dik kienet il-meaning ta' verġni xi tfisser. Issa, Giuseppi meta ħa lil Marija jgħidlek kellha 12 sena x'dik kienet isservi fit-tempju. Issa, ta' 12 sena diġit moti għal il-Giuseppi li kellu 40 sena. Illum jekk jagħmel raġel, illum aħna ngħidulu pedofile u qasax untellawh il-qorti bħala abbuż sesswali, eċetera, eċetera. Kienet in-norma. Dak iż-żmien u għada anke llum. Għax hekk tmur f'pajjiż Indjani jrannu hekk, huwa normali li raġel ikun kbir fletta u jieħu tifla ta' 9 snin u 11 sena, għalkemm aħna ma naqblux magħha, imma fil-culture tagħhom għadha ssir.
Issa, f'dal-każ Giuseppe kellu 40 sena u Marija kellha 12. U daw kellhom il-wilt tagħhom ta' 14. Ġifieri bejgħu ieħor kellu 42 Giuseppe u Marija kellha 14. Issa. U mbagħad fuq l-infanzja ta' Ġesu aħna fil-Bibja ma nsibu xejn. Però f'daw l-apokrifi insibu fil-Vanġelu ta' San Tumas eżempju daqsxejn dettalji eżaġerati u fantażjużi. Eżempju jgħidlek illi Ġesu sewwa, meta kien żgħir kellu 5 snin, da kienet jilgħab bla dajjar tal-ilma. U l-ilma by order of his word, ġifieri ġast l-ilma qallu inti sir ilma tajjeb pur. L-ilma sar pur. U qabbatna qatrab, penġatna xil-lasfur hekk għamlhom bit-tajn, u f'daqqa waħda ċab xpilhom u taru daw saru ta' fiera. Ġiet tifel ta' Anas l-iskriba, tifel ieħor. U bila biex jitibaf kif jgħamlu tfal, mar u dardarlu l-ilma b'zokk. Qabad Ġesu għallu, inti daqsek tgħix u qatlu dak il-ħin. Wara ftit għaddew xi sentej oħra. Ġesu kien miexi fit-triq, fil-villaġġ. Ġi tifel minn wara, taf kif jgħamlu tfal wara, u Ġesu fim minn wara, jaqbdu minn spaltu, u ħaqata Ġesu, għax ħaqata ħasad. Għallu inti ma tagħmlix passi ieħor f'ħajtek u qatlu. Kellu teachers, ma tantx marru tajjeb teachers ma Ġesu waqqas. Għaliex skont ir-rakkonti li għaw f'daw l-apokrifi, jekk teacher kien jieħu grazzja miegħu kind of kien jagħmlilu faċli u easy. Jekk le, kol xarek u ġib iż-żejt. Ġifieri Ġesu f'daw it-tip ta' apokrifi ġimpenġi bħala jisu jaħwet tal-Antik Testament illi xkien taqbiżlu l-boxla oqtol for no reason u jekk jieħu grazzja miegħek tifel waqa' minn fuq il-bejt eżempju marru reġa' qajjimula mill-mewt l-ommu. Qed tifhem kif? Daw qattel ma reġax qajjimu. Le, qed tifhem kif għalhekk il-Knisja ma daħlitx daw it-tip ta' apokrifi għax in-nies jaħsbu ħafna minnhom li daw l-apokrifi il-Knisja tażommhom sigriet għax iżommhom sigriet għax kellha xtaħbi. Minn dal aspett kellha xtaħbi għax kien ħajder inqas kredibbli Ġesu kien ħajder wisq bla sens. Ifhimni il-problemi għadi illi l-ewwel insara u l-Vanġeli penġew il-Ġesu jisub xi Power Ranger biex superpowers ta' barra minnaw. U kien dawk it-tip ta' eżagġerazzjonijiet illi l-Knisja evitat li d-daħħal għax kienet taf li ħajaħdmu ktar kontrija mill-li favura. Issa, mela, dak huwa naqa' fuq l-infanzja ta' meta kien da tfajjar ħelu kif kien jirraġuna skont daw il-Vanġeli. Issa, u mbagħad insibu il-San Mattew. U San Mattew u għal-unika wieħed mill-Vanġeli li jgħid description ta' Ġesu li kien niżel l-Eġittu. Issa, bniedem irid jifhem da huwa punt ħafna importanti, meta kienu jiktbu l-Vanġeli ma kienux jiktbuhom għad-dinja kif jaħsbu llum il-ġurnata, imma kienu jiktbuha għal specific groups ta' nies. Ġifieri, pereżempju, San Mattew huwa fatt magħruf li kien niżel jistudja ġol Eġittu, ġol Alexandria. U kien jikteb għall-Antioki li kienet f'dak iż-żmien parti mis-Sirja. Qed tifhem? Issa, u kien jikteb specifically dawk it-tip ta' nies. Lut biex niftehmu li kienu telqu lej is-Sirja. Għax daw it-tip ta' Lut kienu jħossuhom tant huma moħħhom iktar tajjeb illi kienu jarawhom infushom bħala waste li qegħdin joqogħdu f'dak it-tip ta' post. Għalfejn qed ngħidlek għaliex għandu jkun jaf bniedem illi dik il-tip ta' area fejn ġirranna daw l-istejjer kollha, dik kienet qisu l-ar parti tad-dinja biex niftehmu. Qed tifhem? Nifhem. Ġifieri issa nidħlu fuq għad il-ħaġa, għalfejn ngħidlek hija l-ar parti tad-dinja. Għax ħafqaw min jaħsbu li kien xi post super kolt u l-erf ħirex minn kull imkien. Kien post anzi tal-injoranti biex niftehmu, bħal uża kelma biex jifhimni l-bniedem. Issa, li ġara da. Kien meta kien pereżempju San Mark il-Vanġelu tiegħu, dak indirizzah eżempju lil-Lixandrin. San Ġwan, eżempju, kien jindirizzaħ lis-soffisti Griegi. Issa, meta kienu jiktbu dawn it-tip ta' ittri apostoliċi, kienu jkunu nenaċċel immaġinaj jena Rikja u Malta sewwa, u nixtieq nikteb ittra lir-residenti ta' Kalsafi. U ngħidilhom isma'. Eżempju, Maltin tal-Kanada. Sorry? Il-Maltin tal-Kanada biex jifhmunu. Eżatt. Eżempju jiena nixtieq nibgħat ittra, in-nies li emigraw eżempju lejn l-Awstralja u l-Kanada proset. U ngħidilhom eżis eżempju Kanadiżi. Eżis Awstraljani, u nagħmilhom ittra jiena bit-tagħlim tiegħi. Hekk kienu jkunu dawn it-tip ta' Vanġeli meta kienu jinkitbu. Issa, bidem għandu jkun jaf ħaġa illi San Mattew eżempju ma jkunx kitbu l-Vanġelu, imma San Mattew jgħid li x'ġara.
Jiena mbagħad jgħaddu ftit ġranet jew xhur jew snin u niġi ngħid lilek ġara. Sewwa. Ġifidan kiteb 50 sena wara Kristu, 60 sena wara Kristu. Qed tifhem. Issa mbagħad it-tielet persuna tibda tikteb. Ġifieri, Mattew qal lili. Jien ġejt fuq ekwet lilek. Inti mbagħad mortant Mirko u Mirko qabbat skrivan u beda jieħu noti u jikteb tax qal Mattew. Biex tkun taf daw l-ewwel il-Vangeli so-called li hemm fil-Bibja, daw ma nkitbux minn San Ġwan billi niktbu l-Vangelo ta' San Ġwan, ma jfissirx kitbu San Ġwan, jew billi kitbu eżempju San Mark, ma jkunx kitbu huma di per se, imma ir-raba persuna warajhom. Ara kemm ikun hemm Mux ovvja, issa niġu translations u hekk bżax. Taħwit kbir. Issa, però ħan enfasizzak dal-punt tal-Eġittu. Mela, San Mattew jgħidlek illi niżel l-Eġittu Ġesu. Issa, li bnidem jaħrablu ħafna jadi illi l-Eġittu kien hemm il-Biblioteka tal-Alexandria. Ġifieri sak literalment inti tħaltaw ġew, qabbat l-internet, bum, u konnektjajt mad-dinja kollha. Għalfej, għax ġol l-Biblioteka tal-Alexandria u l-Università tal-Alexandria, hemmhekk kien jiġi mgħallem l-erf tad-dinja kollu. Ġifieri hemmhekk Ġesu x'tgħallem? Hemmhekk tgħallem l-erf ta' Sokrates, l-erf tal-Budda, l-erf tal-filosofija tal-Indja, l-erf li kellu eżempju Aristotli, Platun, eċetera, eċetera. Għalfej. Inti jekk bniedem illum il-ġurnata jmur l-università x'isib teachers ta' kull suġġett differenti. Prattikament dik kienet hekk. Issa, meta Ġesu kien jgħid l-Alexandria, l-Eġittu, sewwa, żgur il-lida la kienu ħobb it-tagħlim, tgħallem da t-tagħlim u fejn għandna prova ta' da. Għaliex imbagħad il-Bibja tgħidlek illi meta huma missieru ġew telgħu lura pajjiżhom, Nazaret, u telgħu Ġerusalemm u nesew lit-tifel tagħhom fit-tempju, jgħidlek marru sabuh. Jitkellem mal-min u jisaqsijom domandi u baqgħu mistaġbin kemm kien bravu għall-età tiegħu. Illa la kien bravu. Għaliex in-knowledge li kellu Ġesu ma kienx daqshekk familjari magħhom dawk in-nies. Ġifieri għandek eżempju jiena miż-Żurriq. Jiena ta' sentejn u missieri jsifruni l-Biblioteka tal-Vatikan. X'inhi għalija l-aqwa biblioteka li hawn fid-dinja żgur hija tal-Vatikan għax min jaf xemm. Issa. U jien nagħmel snin twalem jgħalmuni il-manuskritti temm, il-parċmini temm, l-erf tal-Eġittu, l-erf li kellu l-Farawn, eżempju ħaġa li kien żgur tgħallem Ġesu hija t-Tempju ta' Ħator. Fit-Tempju ta' Ħator dak kien hemm jisu trap abjad, magħmul mid-deb kien jeżulu MCFT, bżift. Li dak kellu l-power li jfejjaq ħafna nies biex niftiehom u fimt. Fil-fatt meta l-arkeologi sabuh dat-tip ta' it-Tempju ta' Ħator min irid ifittex fuq it-Tempju ta' Ħator. U użawh dat-tip ta' powder fuq annimali, fuq kelb, kienu provaw fuq kelb l-ewwel, illi kellu 4 virus, ma sawx fuq b'xejn. Bija fiqlu mill-ewwel. U mbagħad anke fuq tumur, fuq kanser. Ġifieri literalment daw xrinkja f'ġimgħa u nofs. Daw kellhom dat tip ta' xjenza. Issa, diġa suġi familjari magħha. Li dit tip ta' mediċina u xjenza mbagħad kien ħajużu għal qudiem f'pajjiżu bis-so-called mirakli. Tifhem biex bda għat id-dott. Għetlek l-ħar darba kien kemm istajjeb. U żgur li kien kemm istajjeb, issa ngħidlek fejn tgħallimhom dawn l-affarijiet Ġesu. Issa, mela, inti dak iż-żmien, meta Ġesu qiegħed l-Eġittu, int kellek l-aqwa healers li kienu l-Eġizzjani. U in-nies ġejjin mill-Indja, mis-subkontinent Indjan. Il-għalfej għaliex l-Indja kellhom il-mediċini tagħhom li aħna nafuhom bħala herbs. Tifhem? Mela, dawk ikkombinati fl-imkien Ġesu tgħallimhom. Issa, Nazaret ma kienx xi post ta' 100,000 ta' nies, imma ftit mijiet ta' nies. Ftit mijiet ta' nies, mhux eluf, ftit mijiet. Kulħadd jaf il-xulxin, ma? Immaġina jiena, sewwa noqgħod iż-Żurriq. Ġo komunità tal-Fejruħ. U jiena f'daqqa waħda missieri batuni Harvard, nimmur magħhom hemmhekk University u nerġa' niġi lura 10 snin wara. Dan nies ħanibda ngħidilhom x'tallimt hemmhekk u min għandu hekk naf x'għandu għax tallimt il-mediċina u kollox, ħajarawni li wow, divin li bent Alla. Inti tibda binemet jirraġuna daw l-affarijiet, trid tippoġġi lilu nnifsu jippekċirja. Lilu nnifsu f'dak iż-żmien kif marru l-affarijiet, kif in-nies qed jaraw il-Ġesu. Għalfejn bniedem jgħid illa da x'inhu? Li bent Alla? Mill-aspett ta' dak il-mentalità ta' dak iż-żmien. Inti jekk pereżempju jiġi bniedem fuq hekk illum tkun vera ħażin dawn. Tajjeb, u tmur fuq u da, u tiltu fil-laħam il-ħaj tgħidlu isma' sieħbi inti taf x'għandek. Hekk u hekk. Illallu tgħid, Alla bagħatek mis-sema lilek. Ġifieri dawk is-sayings ma jfissirx li inti sirt li bent Alla sajjan issa.
Sewwa. Imma il-kelma l-modu di dire inti tgħidha hekk. Fil-verità kulħadd li bent Alla. Anki inti li bent Alla, tifhem fil-verità. dak l-aspett spiritwali. Issa, mela, Ġesu daw l-affarijiet dat tip ta' mediċina werf talmu ġol Eġittu meta kien żagħżugħ tifel. Żgur. Għaliex għandna il-Bibja stess tirrakkontanna li niżlu ġol Eġittu. U l-Bibja tirrakkontanna mbagħad x'kien tara Ġesu lura li mal-min tat-tempju baqgħu imbelħin bl-erf l-għandu ta' 12 sena. Issa, il-problema tidħol mbagħad illi bejn 12 sena u 29 sena insibu void u vacuum fuq Ġesu. U huwa di illi qed ngħidlek fil-bidu jiena qedlek il-Knisja ħallit jaqblilha biss li nsiru nafu fuq Ġesu fejn ma qablilix skrapjat lem. Ġifieri, għalfejn fuq Ġesu aħna meta twieled prattikament sa 30 sena ma nafu xejn. Ħlif daw id-dettalji li tina San Mattew biss li niżlu l-Eġittu ta' 12 sena kien ġa kiber fil-flerf tiegħu u mbagħad ma nsibu xejn iktar. Għaliex min kienet jikteb il-Bibja kellu skop ġo rasu ta' continuation fejn irid jasal. Ġifieri, il-Bibja bniedem għandu jifhem sigriet fuqha illi kull meta tinħoloq storja joħolqu l-continuation. Eżempju, daw fejn insibuhom Mosè fl-Antik Testament sabuh ġo xmara bejn l-ilma. Għalfejn, għax dak imbagħad ħajwitti triq li l-istess Mosè ħajoħroġ lil-Lut minn bejn l-ilma. Issa, sigrit ieħor, sigrit magħruf, jgħidlek illi San Ġusepp missier Ġesu kien mastru daxxa, illi ma kien minnu xejn. Għalfejn, għaliex jekk bniedem jaqra l-original text tal-Vanġeli, jgħidlek il-kelma tekton. Issa tekton tfisser bil-coin Greek. Naġġar, ġifieri kien naġġar tal-ġebel. Qed tifhem imma ħolqu l-istorja ta' mastru daxxa biex jipprepara l-qarre għas-salib imbagħad fuq l-owda ta' torturi. Dak il-Bibja tkun mimlija b'dat tip ta' stepping stones biex iwaslek fejn iritu biex niftehmu l-awtur. Eżempju, ma nix niżvija s-suġġett fuq Mosè, imma mela biex tieħu idea meta inkideb l-Antik Testament il-Pentatewku biex niftehmu. Izrael kienet, għax di ħafna nistaħrabilhom, kienet North Kingdom u South Kingdom. In-North Kingdom kienu dawk l-Iżraeliti biex niftehmu ta' moħħomna iktar miftuħ li ma kinux brainwashed fuq Jahwe biss. Ġifieri għalkemm kienu jemmnu f'Jahwe, imma kienu konxi li hemm Alla oħra u filosofiji differenti. Kienu iktar Greko Lut huma fil-fatt. Il-lingwa li kienu jitkellmu bija huma kienu l-Aramajk u l-Grik. Mentri tas-South Kingdom kienu jitkellmu bl-Aramajk u l-Ludi. Issa, tas-South Kingdom kienu dawk il-brainwash biex niftehmu li kienu jaraw il-tan North Kingdom bħala xi ħaġa tipo ta' bisnobbizmu biex niftehmu. Issa x'ġara? Meta kellhom il-konflitt mal-Babiloniżi l-Assirjani ġew u faqgħu l-Iżrael, Iżraeliti tan North Kingdom mux kollha marru fl-eżilju, imma ddeċidew li jinżlu fis-South Kingdom. U tas-South Kingdom qalulhom isma' jekk tridu tiġu ejjew, però tridu ġġibu l-kotba tagħkom, it-tagħlim tagħkom magħkom. U hemm beda jinħoloq il-Pentatewku u l-Antik Testament għalfejn. Għaliex tan-North Kingdom kellhom ġa xi ftit jew wisċin aħriebex ta' kitba tal-Pentatewku li nafu biħilhom isu. Però meta kien hemm il-Lut li kienu fl-eżilju Babilonjan, hemmhekk talmu balla mitoloġija Sumera. Dik tal-Mezopotamja biex niftehmu, issa. Ma mhux essaċ mitoloġija, fem. X'kellhom huma bħala culture. Eżatt. Qed tifhem bħala letteratura nsejħu l-letteratura tagħhom. Sewwa. Best way to describe their times. Issa li ġara da, meta mbagħad ħarġu mill-eżilju Babilonjan, tas-South Kingdom kellhom il-tarif tal-Mezopotamja li ġabu l-Lut magħhom mill-eżilju. Kellhom it-tarif li ġabu tan-North Kingdom meta niżlu s-South Kingdom u kellhom huma ġa xi ħaġa wkoll tagħhom. Hemm għamlu editing ta' kollox. Għamlu mix. Illi dak qed nitkellmu 600 sena qabel Kristu biex niftehmu. Issa. Ġifieri jaf l-istorja ma' Issa fin-North Kingdom kien hemm ġiex bliet importanti ħafna ħan nistolhom il-qudiem. Kien hemm il-belt ta' Magdala. Illi daw in-nies kienu jgħidulhom Madaleni. Naħseb ġa tifhem fejn ħammur bija. U kien hemm il-belt ta' Tiberju. Issa, fil-belt ta' Magdala, in-nisa kienu trattati bil-ferm aħjar minn tas-Sawt.
U għabek illi fil-Bibja nsibu antagonizmu kbir mill-appost li l-mara li Maddalena. Għalfejn, il-bicċe daw, mela daw in-nisa tan-North Kingdom, daw kellhom ħafna vantaġġi iktar minn nisa l-oħra l tas South Kingdom, fejn setgħu huma jitkellmu għalihom infushom, fejn setgħu jaħdmu bħal tipo jagħmlu flus kbar u eċetera eċetera. Fil-fatt l-ewwel insara bekk jgħalmu li Maddalena kienet tiffinanzja l-Ġesu għax kienet sta bene biex niftiehom u fimt. Issa, meta Marja Maddalena f'dal każ kienet saret disċiplu ta' Ġesu li jgħidlek il-favorit ta' Ġesu, disċiplu tal-li kien iħobb. Sewa, illi mbagħad dak isib ruħu samħaw fil-Vanġelu ta' San Ġwan, mbagħad dak nasallek fija wkoll tajjeb. Di għax ovvjament kienet pro ħafna t-tagħlim ta' Ġesu. Kienet moħħa miftuħ biex niftehmu mhux minn daw il-brainwashed. Imma jisa kienet edha miegħu, għax kienet taħsillu saqajh, kien ibuża fuq xi. Il-filmni, jien ma neskludix li Ġesu kien bniedem bħal kulħadd. Ġifieri daqshekk fija kellu sentimenti lejn mara. Hija il-Knisja li ivvintat l-istorja li ħarġila sebaxjata minn ġofija, li dik aktar ġejja biex li niżlu l-livelli li ma kienx taqsek mara importanti, għax dak l-antagonizmu kien ġej propju, għax il-lut tas South Kingdom il-tan Nord kun jarawhom bħala tali biex niftehmu, fimt? Peress li kienet minn North Kingdom. Allora tipo isma' she's nobody. Allora Benġlula li seba' tixjatem fuqha, kind of, fimt? Issa. X'ipokrizija. Ma da ħida l-affarijiet mimlin b'daw l-intriċċi. Issa, bħal biex ngħidlek storja eżempju, bħal pereżempju l-istorja ta' Ġuda. Tallaq jew ħarġulhom sarnu barra. Għandek Vanġelu minnhom jgħidlek mar tallaq. Bad flatti tal-Apostli, kapitlu 1, vers 18 minn għalija, jgħidlek xtara għalqa, waqgħu ħarġulhom sarnu barra. Da fl-istess Bibja. Ġivda mimlija b'da tip ta' antriċi. Issa, laqbat l-għednejlek xaġa fuq Ġuda, Papijas, illi kien disċiplu vera ta' San Ġwan, ġifiri live da, għet jgħix miegħu da, minn tifittex Papijas, ħanejdlek xisima ħalli minn għet jara da, ma jaxsibni xedin l-fintaw. Preparat l-lum zobbi. Mela, exposition of the saying of the Lord ta' Papijas, da jerġa jgħidlek hekk, illi meta Ġuda mar jitgħallaq, leħqu qabdu in time li ma ċċokjax ma miċ, pero għajnek tant ħarġulu l-barra u l-ġenitali illi kien tal-biża. Imma mbagħad huma miċ bit-talliqa, imma mitwara da bniedem qed jirrakkonta. Ġdida di. Ejwa, da min itfittex Papijas, da kien minnu istis fit-teoloġija jaf x'jiena ngħid. Di ma kox naf, eżempju. Dieda fl-exposition of the saying of the Lord ta' Papijas. Da kien daraħ bajnejh da ġifieri biex niftehmu ma tirrakkontaw. Issa jekk gideb da. Dan huwa disċiplu ta' Ġwanni, ma dik hija t-tradizzjoni issa fim ġinnejlek. Hemm ukoll l-istorja li ma tallaq xejn. Appuntu hemm l-istorja li xtara għalqa, dieda flatti. Le, ma ġara xejn minn da, ġast kien disċiplu. Ngħidlek x'ġara bejtu ieħor. Ħalli għall-aħħar imma. Disċiplu onest kien. Issa, mela, aħna konna wasanna fin-North Kingdom u South Kingdom. Mela. Tifhem il-Lut kellhom skop wieħed. Mela l-ewwel faqgħulhom it-Tempju ta' Salamun, il-Babiloniżi, breġgħu bnewh u reġgħu ksrulhom ir-Rumani. Daw l-iskop tagħhom ma kienx kif nifhmu aħna l-imma daw kien li jiffurmaw u jorganizzaw lilhom infushom bħala tribu, bħala nazzjon. Dak kien l-iskop. Issa, fejn kien jaqblilhom illi jużaw ċertu tagħlim li jiffittja għalihom bħal profezziji messjaniċi, eċetera, eċetera, kienu jużawhomlok u jdaħluhom fejn jaqblilhom. Illi dak kienu wkoll ħafna mit-tagħlim kienu ġabuh mill-Babiloniżi, mill-Mitranizmu jgħidulu. Issa. Mela, ġi Ġesu ta' 30 sena, issa ġie wasal fil-Ġudeja. Għal-bidu li beda jgħallem, Ġesu beda jgħallem bl-erf li kellu u ħadd ma beda jifmu. Allura, hemmhekk induna li jrid jgħallem bil-parabboli. Minn hemm ġej il-famuż li Ġesu kien jgħallem bil-parabboli, mhux għax Ġesu kien sempliċist, imma kien għaref ħafna, kien leħaq livell illuminati kbar. Imma nies dimen indisit ma kienx ħajfmu. Ġifieri x'qed ngħid. Immaġina jien niġijaw u noqgħod nużalkom ħafna kliem u terminoloġiji li nkun skoprejt. Kliem bl-Indjan, kliem bil-coin Grik tal-antik, kliem bil-Latin, biex noqgħod nurikom kemm naf biex niftehmu, fimt. Imma fil-verità ħajfimni xi ħadd taw. Imma il-way kif nispjegahom hekk ħadd ifhimni. Allura Ġesu ndun li jisma' ħanqod nagħmilha tal-bravu tal-għaref ħadd ma ħajfimni. U beda juża l-parabboli li kienu jifhmu n-nies. Issa. Li ġara il-Lut ma kellhom ġurisdizzjoni f'pajjiżi oħra li f'Ġerusalemm. Għalhekk jgħidlek
fil-Bibja mrakkont fejn xmur lil Ġesu jgħidlu għax jgħidlu ħammur Ġerusalem jgħidlu ma jkun għaddak minnek. U Ġesu jgħidlu tlaq il-bot minni xitan. Imma għallu hekk xmur għax kien jaf li d-moment li ħajdħol Ġerusalem ħajġi pro nissa li jistgħu jarrestawh. Li f'pajjiżi l-oħra ma stawx jagħmlu jew għax kienx hemm il-ġurisdizzjoni l-udija. U għallu tlaqlem. Għallu tlaqlem Ġesu. Issa. Mbagħad hemm il-famuż każ meta kien dieħel fit-tempju u għallhom ġibtu li dar missieri l-art tal-ħallelin u qalbilhom kollox. Faqa kull mem. Issa, li ħafna minna ma konniex nafu huwa da. Illi għamel hekk dak kien ikun il-black market. Kien ikun black market. Ġifieri bniedem ibieħlek bil-kontrabandu. Allura tipo dak li kisseru qaleb Ġesu. Issa mek kienet jifsilhom il-kallu, għax hemmhekk missejt lil bowt issa sieħbi. U l-bniedem qed mislu l-bowt. Irrelevanti Ġesu li bent Alla aqbeż lil hemm. Għarax business kien għaddej kull jum inti tixtri biex tagħmel l-offerti għat-tempju. No joke, it's a big deal għalijom, fimt? Ma dix tifima għax ħafna jaħsbu illi dak kien hemm tipo xi 4 karettuni jbijaw. Da it was a market. Il-business kull jum ta' nies biex niftehmu ġara illi issa hawnhekk għaw is-sabiħ ta' dawn l-affarijiet. Għalfi. Għaliex issa naslu għall-arrest ta' Ġesu. U għaw jidħlu naqa' nies fin-nofs. Naqra. Imma daw in-nies li jidħlu kollha l-lajbierek jaqdu stampa tal-ġendaw. Jibdew bil-kas li Ġesu arrestawh u ħaduh qudiem Ponzu Pilatu. Ponzu Pilatu min kien? Ponzu Pilatu kien Spanjol. Kien wieħed minn dawk li ġed fuq iż-żwiemel biex niftehmu, Questerians biex niftehmu l-kelma. Issa, da kien l-ewwel kien prefett, u mbagħad laħaq gvernatur. Li ġara da. Pilatu kien jażaq big time fit-tmexxija tiegħu. Kien rekles għall-ostja. U dak kien eżempju x'kien jagħmel mill-affett mir-rekles li kien joqtol bla doċċ eżempju, fejn ir-Rumani kien irid ikollhom il-provi biex joqtlu u qabad. Aħles mal-ewwel. Kien eżempju korrott kbir. Kien razzist, kien antisemita. Kif kien jimxi mas-Sammari, mal-Palestini, mal-Ġudeja. U għażaqak big time meta fis-sena 36 wara Kristu niesu marru fit-tempju tal-Lut, serqulhom il-flus biex dak il-flus bena kwadot biħ. Hemmhekk ħraħħa ma' kulħadd. Ħraħħa kemm mal-Lut u ħraħħa kemm ma' Ruma. Fil-fatt dak iż-żmien kienx qed hemm ċesri, kien hemm Tiberju mbagħad. Batalih u għandek 3 rakkonti, wieħed jgħidlek illi batalih b'sentenza tal-mewt ġifier biex joqtlu. Għandek oħra fejn jgħidlek ġieżi li għaġġol Eġittu mbagħad meta hemm biż-żmien, u għandek oħra fejn jgħidlek wadbu l-ħabs u għamel suwiċidju qata' rasu. Pilatu, ġifieri min jaħseb li Pilatu qiegħed kif qiegħed magħruf fil-Bibja bħala xi wieħed vera bniedem sew, dik hija inventata u mhijiex malma lin-nies minn kien Pilatu. Ħalli ma jaqdux id-dozz li ħanaqqadlek issa f'da d-dib ta' podcast. Mela inti għandek ifhimni għandek il-Pilatu bniedem korrott prim. Issa, Pilatu jgħidlek fi-Ġwanni min irid ifittex ħanejdlek fejn qiegħda ħalli ma nkunux qegħdin niżvijaw il-ħadd. Mela, Pilatu jgħidlek fi-Ġwanni minn għalija ta' mela, fi-Ġwanni kap 18 vers 28 sa 33 isemmilek darbtejn il-kelma pretorju. Sa jgħidlek Pilatu ħareġ mill-pretorju u għallhom ma sibtux ħati, dal-pretorju x'kien? Il-pretorju minn ifittex jinduna li kien jisu bħal qorti li għandna llum. Ikun hemm maġistrat biex niftehmu, jara l-każ, iġġib il-provi inti u jaqta' ħielek. Issa, bil-liġi, kien irid ikollok avukat jirrepreżentak. Issa, hemm min jgħid ġiex affarijiet li Ġesu għax kien meta kien l-Eġittu, għalhekk qedlek l-Eġittu kien tgħallem erf kbir, kien qallu isma' m'għandix bżonn avukat għax il-liġi nafa. Għax il-liġi ta' Mose tgħallema proprju fl-Eġittu. U mbagħad hemm min jazzarda jgħidlek imma di m'hemm xejn miktub fuqha. Illi kellu l-avukat Luċjo. Ġesu. Mela, fil-Bibja, fil-Ġwanni, joħroġ darbtej Pilatu jgħidulhom isma' jiena f'da raġel ma nsib ebda ħtija. Mela, il-kasseħ, il-ġuri sar u kien innoċenti Ġesu minn dak li akkużawh bih. Imma xorta tajulhom biex jisalbuh. Għamlu li tridu. So, it doesn't make sense. Jekk inti il-gvernatur. Għaddejtu ġur il-dal-bniedem li mħallef qataħħa li huwa innoċenti u ttijulhom xorta. Issa, għalfejn seta' tajulhom xorta, x'peress li kien korrott u kien joqtol bla doċċ, morsob li xaħmuh x'inaqa' minn taħt. Fimt, bħalma jiġri f'kull qorti li hawn madwar id-dinja nisimgħu bihom daw il-każijiet ta' tixħim, sewwa u tajulhom. Issa.
Mela dak tela Ġesu, ħaduh u tellawh fuq it-zokk. Issa. Bħala provi ta' da aħna m'għandniex. Imma għandna l-ewwel historian Josephus Flavius. Issa, ir-reliġjużi da jikkwotawh bħala historian. Di firma tajjeb. Iħobbu jisemmuh meta ġiri jaqbdu argumentaw magħna fuq podcast biex niftehmu, jitellawlek il-Josephus Flavius bħala historian, u mbagħad wara jitellawlek il-Tacitus, Pliny the Young, li daw ġew mbagħad 115 sena wara Kristu, eċetera, eċetera. Però l-ewwel wieħed kien Josephus Flavius fejn isemmi l-crucifixion ta' Ġesu. Allura huma jużawilek bħala tarka u jgħidulek ara anke l-history books isemmu l-crucifixion ta' Ġesu. Proset. Mela nibqgħu fuq Josephus Flavius ukoll. U Josephus Flavius fil-biografija tiegħu jgħid storja oħra fuq il-crucifixions illi meta kien ħiereġ il-barra mill-belt ratlieta imsalbin. U tellaq ma tax każ tellaq dal-barra. Għaddew xi ġranet aktar xi 9 ijiem, no joke. U reġa' ġi lura u x'kien ħares qal il-ħanija dawk għadhom imdendlin hemm fuq is-salib. Resaq qrib tagħhom u għarafhom. Maran Titus u qallu isma' ħan niżilhom u tajumlu. U kienu għadhom ħajjin it-tlieta li huma. Illi saħansitra minn daw it-tlieta x'kien niżilhom is-salib, wieħed minnhom baqa' ħaj rnexxielu jibqa' ħaj, l-oħrajn mietu wara ftit. Imma wieħed minnhom baqa' ħaj u fiq u għaddielu. Mela, crucifixion għal min qed jikkwota għal daw il-nies reliġjużi li jikkwotaw il-Josephus Flavius bħala tara kif vera anke l-historians isemmu l-crucifixion, għejdulhom ukoll imma jikkwotaw il-crucifixion l-oħra li jsemmi Josephus Flavius, ma tistax temmen storja waħda li jaqbillek tal-awtur, imma t-tieni waħda ma temminix u mbagħad ma jaqbillekx. Mela, u di għalfejn qed ngħidha. Għaliex Ġesu kull ma dan fuq is-salib 3 sigħat. Meta daw għamlu ġranet u baqgħu ħajjin, issa. Ġifieri ma kienx tmut wara 3 sigħat il-probabilità, tifhem ma komx vera ma tmux wara 3 sigħat fuq crucifixion, speċjalment li Ġesu ma kisrulux saqajh laqqas. Qed tifhem ġas salbuh. Issa tassew vera. Tinsiex, issa. Ir-rakkont jgħidlek di illi Ġesu qallhom għandi laċċ wara 3 sigħat u tawh ħalli mħallat mal-inbit. Issa, f'dak iż-żmien nafu illi kien hemm pjanti jisimhom ekkara. Ngħidlek l-ismijiet ħalli min irid ifittex. Tajjeb, jieħu l-ħin kollu li jrid u joqgħod ifittex bil-kwiet, m'għandix għalfejn għaġla. Kien hemm l-opium poppy. Ma sabġa taf biġġej l-opium poppy. Josephus Flavius isemmi pjant oħra il-barras illi hija il-mandragora għal min tifittixa. Issa, kien hemm ukoll l-Asclepias acida. Daw x'kienu? Dawn kienu illi x'kien tħallathom flimkien inti daw. Sewwa daw għadbuk ġo koma. L-opium, efhem. Opium ismu miegħu. Fimt, issa. Mela, f'dal famuż ħall bl-inbit, sewwa, x'kien jgħidlek ir-rakkont jgħidlek isma' Ġesu kif iżgħat xorob għaja tajta u temħajtu. Mentri l-oħrajn kienu jagħmlu ġranet twal, kruċifissati. Issa. Ma mbagħad ma daħħallux il-lanza unġinu. Fuq il-lanza ma jsemmija l-ebda Vanġelu ħlif San Ġwan. San Ġwan, eżatt. Issa bniedem għandu jifhem ħaġa illi San Ġwan huwa l-aħħar Vanġelu li nkiteb kombinazzjoni għaliex indunaw illi hemm ċertu loopholes. Xorta ħarbulhom kod oħra ta' ġifier bħal dawra tinsemmi, għax ma kunux jafu l-2000 sena wara aħna biex xjenza ħansiru f'dawn l-affarijiet. Allura biex jiġġustifikaw għalfejn mid-daqshekk malajr wara 3 sigħat daħlu l-istorja tal-lanza. Is-semmin jgħidlek li dik iddur kontrik xorta. Għaliex meta inti tdaħħal il-lanza fi bniedem mejjed li jkun miet, ma it doesn't burst out demmu ilma, imma jagħmelek meta jkun għadu ħajx kun għatim running blood u running water. Imma fuq di mhux ħanejdlek fiċ-ċerta li hemm ġiex teoriji. U anke li jagħma unġinu wara li. Imma ejja niskipjaw il-fantasija. Sewwa. Issa, u ħanejdlek ukoll il-qudiem illa kienu jdaħdaw l-extra stories. Mela Ġesu waqaf koma. U jidħol karattru tal-ġen, Giuseppe ta' Arimatea, illi da' Vanġelu tiegħu ukoll fl-apokrafi, u ħanejdlek xem miktub fuqu. Giuseppe ta' Arimatea huwa dak il-bniedem biex niftehmu illi kien membru tal-Kunsill tal-ġema u kien sinjur kbir. U marant Pilatu wara 3 sigħat u qallu isma' ħanieħdu l-Ġesu ta' xmit. U r-rakkont jgħidlek f'Mark kapitlu 15 jgħidlek u
Pilatu staġeb illi ġamet wara 3 sigħat għalfej, għax kienu jdumu ġranet biex imutu kruċisfissati. Issa. U jgħidlek Pilatu bat liċ-ċenturjun. Liċ-ċenturjun kien jemmen f'Ġesu għaliex li Pilatu qallu dan żgur kien li bent Alla. Mhux Pilatu mar jiċċekkja li mit, imma bat lil soldat li kien dixxiplu sa ċertu punt ta' Ġesu. Ġelura qallu champion mit. Li jista' jkun ġar huwa da. Illi bħalma kien korrott mal-Lut, għalfej kien korrott, għaliex il-pretorju għataħkilu innoċenti il-Ġesu ma tajulhom xorta. So something went wrong bejn is-sentenza u xi spiċċam il-Pilatu vera. Mill-banda l-oħra jista' jkun il-Presi Giuseppe Tar meta kien sinjur kbir, jista' jkun ukoll xaħmu wkoll il-Pilatu biex jerġa' biex inizzel il-Ġesu mis-salib. Għax issa hekk ħepi kulħadd. Win-win. Win-win situation Pilatu, ħepi l-Lut illi sallabulhom qatlu. U ħepi mill-banda l-oħra mid-dixxipli ta' Ġesu illi niżlu morru għamlu li tridu fil-issa. 200% profita. Għamel, fimx ngħidlek ix-xaħħam minn both sides. Issa, Giuseppe Tar Matej għal-Vanġelu tiegħu li Alla jbirek kien illi da kien bniedem key point fil-istorja ma daħluħx Ma qabellhomx. fil-Bibja għalfejn. Għaliex insibu daw id-dettalji. Mela, ma kienx hemm iġiex ħallelin, ma Ġesu tħallil it-tajb u tħallil il-ħażin. Mela, il-ħallil l-ewwel wieħed illi kien il-ħallil il-ħażin kien jismu Gestas, skont l-apografi tal-Vanġelu ta' San Giuseppe Tar Arimatea. Dak kien imma psycho. Ġifieri kien jaqbad il-nisa u l-tfal nażaħħom marwen jaqtalhom sidrhom barra u jixrob id-demmhom. Issa, il-ħallil liħor li knisja tafu bħala ħallil it-tajjeb kien jismu Dimas minn irid ifittex. Issa, dak kien Galilew. Dimas il-Galilew. Dak kien jisraq lis-sinjuri, imma mal-foqra kien jimxi sew. Għalhekk idu ħallil it-tajjeb. Fimt, għax għal-jom li tkun sinjur xaġa ħażina. Allura da għala di, issa, però għalek ma daħluħx, mux xabba daw id-dettalji, għalix daw kienu iż-żewġ ħallelin illi kienu ma Barabba, ma l-famuż Barabba li kallu jinqatelu suppost. Tiftakar kien hemm Barabba fl-istorja? Issa. Dal-Vanġelu jgħidlek fuq Giuseppe Tar Arimatea, illi wara li mar difnu fil-qabar, is-soldati wadbuh il-ħabs il-Giuseppe Tar Arimatea biex jagħmlu l-assa miegħu li ma jmurx jaqalgħu mill-qabar. Bħala precaution biex niftiemu. Ġie Ġesu billi mal-ħallil it-tajjeb. Olla l-ħabs. Fimt id-dar. Faqaħħa splodija. Buff. Qabdu Giuseppe Tar Arimatea ħadu 3 miegħu il-ġenna għatixhom mill-fjuri. U daw l-affarijiet illi l-Knisja tantrathom sa ċertu punt bla sens illi qalet isma' mhux ħandaħħalhom. Issa. Però Giuseppe Tar Arimatea jidħol fil-Bibja f'dal kontenut fejn jgħidlek marma Nikodemu ħadu 75 libra ta' mirra u sabbara biex tipo jitfnu l-Ġesu. Issa, kif kontet l-axħar darba, di 75 libra jew San Ġwan jgħid anka 100 libra. 100 libra huma 36 kilos tal-lum biex niftiemu, li daw kienu jiswew flus bejn 150,000 u 200,000 dollar. Issa dak iż-żmien bħala użanza, kull ma kienu jieħdu 5 libri biex jitfnu bniedem, għalfejn għandek tieħu 100 libra. 20 times as much għal bnidem li jumejjet. Ma tagħmilx sens. Issa, Ġesu kien skopra l-Eġittu dik il-mediċina li qed ngħidlek. Li qed semmiha fil dak it-trap abjad. Issa. Però kien hemm ukoll pjanti oħra illi kienu jfejqu n-nies bħal pjanta somma. Ma tfittixha somma. Di kienet tfejjaq in-nies anke saħansitra meta jkunu rip il-mewt. That's kif powerful di. Issa, l-alowa u s-sabbara kienu jużaw biex idewwu il-feriti, jalqulek xie morġili, kollok, jisu bħal ingwend biex niftiemu hekk, fimt? Mela, da kollu jindika li l-kasma marx kif qalitu l-Bibja, kif ġemi bjuħ lilna, imma kienem jekk dejjem kienem. Sewa, kienem crucifixion zaħira ta' 3 sigħat, nizluħ minn fuq is-salib f'koma. Kemm tawhom naqra. Dewwa u xlilu u talaqlem. Issa, da fejn insibuh dax fil-Bibja jgħidlek illi ma rridux jemnu li Ġesu vera qam, u l-Tomas jgħidlu sma daħħal subajk fil-feriti tiegħi u kien miegħu biex jurih li huwa tad-demmu l-laħam. Mhux spiritu. Seta' jħossu. Dawn huma versi li għamluhom biex jiddeskrivu l-qawmin ta' Ġesu, però ħadmulhom boomerang effect illum il-ġurnata. Qed tifhem? Issa. Mela, dan qegħdin nispjegaw naqa' bej wieħed u ieħor
vera x'kien hemm available dak iż-żmien mediċina, kif kienet issir crucifixion vera, kemm dam Ġesu viżavi crucifixion oħrajn, u dal-famuż Ponzu Pilatu minn kien. Jista' jkun qas is-salib ma ġar. Isma' tant hemm affarijiet illi Alla ħares nidħollok fihom illi rridu 20 podcast. Issa. Issa l-Bużilli żbeda minn hawn għalfejn. Għaliex wara li Ġesu telaq minn din l-istorja ġifieri qam mill-imwiet, telaq lejn l-Indja whatever, u mbagħad bdew jiġu l-ewwel insara. U l-ewwel insara daw bħal meta llumaw setet żgħar, gruppi żgħar, sewwa ta' reliġjon minn reliġjonej ħalli ma nsemmu ħadd ixħdu għalihom B, C, D, E. Daw bdew hekk. Mela l-ewwel bdew jgħidu l-kwaħt jgħid l-istorja tiegħu l-verżjoni ta' Ġesu tagħhom. U mbagħad bdejna nżidu naqa'. Eżempju, Ġesu tagħna mexa fuq l-ilma ta' is-setet l-oħra li il-ħanina kif ħanamlu hemm biex Ġesu tagħna nġibu aħjar minn tagħhom. Tagħna qabad ġiex ħutit u 5 ħobżiet u tema 5,000 ruħ bihom hemm il-miraklu. Setta oħra il-ħanina daw ħajfqawna u b'Ġesu tagħhom. Tagħna qam minn bejn l-imwiet ta'. Fimt, bdew iżidu daw in-narrazzjonijiet. To sell their product, their religion. Kif jagħmlu llum ir-reliġjonijiet kulħadd tiegħu tajjeb, mhux kulħadd tiegħu jgħid li tajjeb. U kulħadd jagħmel translation tal-Bibja tiegħu. Issa. Taf kemm il-translation saret tal-Bibja? Tli l-aħħar darba impressjonanti. Mela. L-ewwel translation sewwa li kien sejħula bħala Septuagint. Jiġifieri qed ngħidu fl-ewwel seklu. L-ewwel insara biex niftiehmu. Meta aħna għandna l-Ġwanni, il-Mattew, il-Luqa u dak. Dak kien bil-Koine Greek. Issa, fit-tieni seklu inqalbet l-ewwel darba għal-Latin. Issa, però minn dal-Latin ma fadal kważi xejn. Tħaltuħx ma' traduzzjoni tal-Vulgata ta' Ġilormu, dik m'għandax taqsam xejn, dik ġiet 400 sena wara Kristu. Allura tal-coin, il-coin għadha l-propja. Il-Koine Greek huwa l-oriġinal. Dik għadna nsibuh kollu. Issa kollu. Kollu, kif bdejtlek fil-bidu li ħallitlek available issib kollu. Eżempju, daw l-apokrafi li tinsemmi jiena ta' San Tumas, ta' Filippu, ta' issibhom. Imma ra ssibhom għaliex huma bla sens. Fimt, m'hemm xejn li jpoġġi l-Knisja dara mal-ħajt. Ta' Maddalena Stramp. Issa ta' Maddalena issa niġilek, s'issa tlek is-sajd wieħed biss jiena. Sewa x'sibt fit-teoloġija Kristjana tipo. Issa. Ħankompli fuq it-translation tal-Bibja, mela, l-ewwel bil-Koine Greek, dak li nafuq bħala Septuagint. Umbagħad bil-Latin immada inqeret kważi kollox, umbagħad għall-aħħar tat-tieni seklu inqaleb bis-Sirjan. Issa, it-tielet seklu inqaleb għall-Koptiku. Raba' u 5 seklu inqaleb għall-Gotiku biex niftehmu il-lingwa tan-Nord tal-Vikings. Fil-5 seklu inqaleb għall-Armenjan li minnu żviluppat il-lingwa Russa biex niftehmu. Fil-5 seklu wkoll inqaleb għall-Ġorġjan li minnu wkoll żviluppat il-lingwa Russa. Fis-6 seklu inqaleb għall-Etjopjan, dak li hawn min jafu bħala l-Giż. Issa, fid-9 seklu inqalbet għas-Slav, dik li ngħidu Jugoslavja. Wara l-1000 sena inqaleb bl-Arbi, u mbagħad fl-aħħar ġib l-Ingliż fl-14 seklu. Ġifieri dak kienu għandhom jipprattikaw bil-lingwi. Ġifieri l-Bibji bl-Ingliż li aħna għandna. L-ewwel translation bl-Ingliż Shakespearean biex niftehmu. King James. Ne, qabel King James. L-ewwel Bibja hija l-Wycliffe Bible biex niftehmu. Dik saret fil-14th century. Ġifieri wara daw it-translations, wara disa translations, mbagħad imisna bl-Ingliż u l-Ingliż antik li ħadd ma jifhem xejn minnu still. Issa, mbagħad minn hemm kull nazzjon beda jagħmel it-translation tal-Bibja tiegħu. Imma ma tkunx preċiża. Issa ħanedek kemm ma tkunx preċiża. Mela. Fi żmien Ġesu, sewwa, wara ħġi is-so-called San Pawl. Issa, il-favorit tiegħek da San Pawl, tħobbu ħafna inti. Issa. Mela, San Pawl, sewwa, beda jikteb littri lin-nies ta' fejn irid jindirizza. U l-iktar li irid jindirizza huma n-nies ta' Korintu. Issa, Korintu, ħalli il-viewer ikun jaf. San Pawl ma kienx qed jikteb lid-dinja kif hu mbaġġiet il-Bibja mqazza ta' parsi għad-dinja kollha, imma kien qed jindirizza propju lin-nies ta' Korintu. Issa Korintu biex tkunu tafu x'kienet. Korintu kienet burdel sħiħ mill-bidu tal-aħħar. Ġifieri, fis-60s aħna kellna l-Soho l-Ingilterra,
Umbat fin-90s kellna Red Light District ta' Amsterdam u kulħadd tmuru tara l-prostituti u toqgħod pejjeb u tagħmel so-called li trid. Daw ħdej Korintu ġifieri Soho u Red Light District kienu il-Madalena hekk ġifieri. Ħanejdlek x'kien hemm hemmhekk kien hemm burdelli ta' tfal subin. Tfal trabi tfal xjuħ li trid, prostituti nisa. U kien hemm anke saħansitra burdelli tal-mos. Ġifieri stajt tmur. Tixtri moza, tħallas, saqqas tixtrija, tħallas, tagħmel istess magħha u mela fila u titlaq lem. Dak kien hemm dat tip ta' burdell illum ngħidulhom bestjalità jekk mal-annimal. Fil-verità aħna nitku, però għalihom dik kienet in-norma. Iva biex hekk. F'Korintu, għalhekk San Pawl qed jindirizza n-nies ta' Korintu. Sakemm ma kienx tkun tispik tal-flus. Issa, żomm għax il-kbiratu ġej il-kbir. Il-kbiratu ġej sajan. Issa, mela dal-famus Korintu, dak kien pratikament Pornhub. Kull fantazija sessuali li għandek tista' tmur hemm u taqtaħħa. Sewa, issa. Naħseb li San Pawl kien gay u kien għamel xi żmien. Issa, ħankomplilek fuq din l-istorja, mela. Meta fil-Koine Greek, l-ewwel Vanġeli, San Pawl jikkundanna bil-kelma jgħidula arsekonites. Issa u jinbidel kollox, għalhekk it-translations fottew kollox, għaliex meta Pawlu kienet jindirizza lin-nies tal-Korintu u qallhom arsekonites. Arsekonites tfisser briedel ta' tfal subin u sess maskili. Ġed jispeċifika illi inti ma tistax dak l-lum ħajdu la pedofilija biex niftiemu. Ġed jgħidulhom isma' ma tistawx u kundannabbli li inti raġel taqbad tifel ta' 5 snin u tagħmel istess miegħu. Ma tistax tmur tagħmel prostituzzjoni ma' subin jew mal-irġiel. Dak kienet jindirizzaw, dak kienet jispeċifika. San Pawl ma kienx qed jgħid isma' inti tħobb raġel għandek relazzjoni miegħu tagħmel istess miegħu, ma kienx qed jidħol f'dik il-mertu love ġifieri a loving relationship. Imma kienet jindirizza propju dis-sodomija, il-bestjalità, pedofilija, ftit klim tal-lum modern biex niftiehmu, illi dik tibdel kollox għalfejn. Għaliex il-kelma oriġinali li juża fit-testi minn irid ifittixhom u jfittixhom hija arsekonites. Issa, meta inqalbet imbagħad għal-Latin, jużalek dil-kelma neque masculorium concubitoris. Iġifieri, again, di tfisser briedel, burdelli biex niftehmu tal-irġiel tas-sess maskili. Sa ma jispeċifikalek xu mhix żgħar xjuħ jew whatever, però f'Korintu bniedem irid jifhem illi meta San Pawl kienet jikkundanna dawn l-affarijiet, kienet jagħmel li nagħmlu llum aħna. Aħna llum imorru fuq it-television jew il-medja ngħidu isma' ma tistax tmur ma' tfal, kif tista'? Għalhekk titla' l-qorti u jġibuk bi-stupru u allegazzjoni ta' abbużi sessuali u bla bla bla. Ġifieri minn dak kull ma kienet jagħmel fl-ewwel kitba. Issa tantu minnu li meta qalbuha bl-Ingliż ewwel darba fil-14th century, il-kelma li jużaw l-Ingliżi kienet di. Ħanejdlek ħalinsibielek. Do not hear neither lichers, neither men that serve moments. Ġifieri, hemmhekk qed jgħidlek mhux li tkun gay, imma li jkollok saħna inkontrollabbli. Ġifieri, bniedem relevanti xint, ikollok saħna ħin kollu biex niftehmu, saħna sessuali, dik kienet jikkundanna. Jerġa' fl-14 seklu data, għaset immurlek fl-oriġinali, l-oriġinali kienet arsekonites, issa, dak iż-żmien għas kellhom kunċett ta' gay, essaċ għalfejn. Għaliex il-Griegi ta' żmien Sokrates u hekk, daw kellhom it-tradizzjoni illi il-kelma jgħidulek, ħansibielek ħalli minn ifittex ukoll. Kienet normali dak iż-żmien. Kienet parti mit-tagħlim tagħhom illi dak kienu l-Griegi illi għalihom tifel isir adult meta titlalu l-leħja. Sewa, issa daw kienu jieħduh huma biex jgħalmuh. Ġifieri an older guy raġel li jkollu 20-30 whatever kien jieħu da żgħażagħ hekk tfal ta' 12-13 sena qbad tikbirhom il-leħja, issirhom il-leħja grown up u joħodhom biex jgħallimhom. Dik li kienu jgħidula pederistri. Ġifieri għalihom ma kienx ġnub illi inti parti mit-tagħlim tiegħu kien li jagħmel istess miegħu da. Ġifieri literalment kien jagħmel istess ma' tifel ta' 14 sena, 13 sena. Kienet parti mill-kultura. Ma kienx tħlu fid-dnub u mhux dnub. Għalfejn? Għaliex l-ewwel insarek minn ix-sejjer żball bdew jagħmlu distinzjoni bej sess għall-baż biex niftehmu
li għad titmur u tagħmel is-sess. U sess biex iġġib it-tfal għalih, dak tagħmlu ma' mara bil-fors. Daw l-affarijiet ngħidhom għalfejn. Għaliex ħabba dit-translation at one point kien hemm ġenju. U qal ara, għal mela San Pawl qed jikkundanna li raġel jew whoever imur ma' raġel ieħor. U fehma hekk u ġaba omosessualità in the long run, mentri fl-origins tagħha l-kelma Arsikonites tfisser più li jirreferi għal burdelli tas-sess maskili minn tfal żgħar sa xjuħ. Li by the way dawn l-affarijiet għadhom isiru sal-lum ġo l-Afrika jsiru. Ġo kull pajjiż bid-dark websites illum għal kemm jinqabdu daw bir-ring pedophile systems jgħidulhom fimt. Allura daw il-bridel għadhom jeżistu bil-moħħbi. Allora daw il-knisja daw l-affarijiet ma titkellimhomx. Issa, dik hija l-question ma kien tagħmel mhux lili. Jien qed ngħidlek x'sibt. Għax ara kemm il-mistoqsija tiegħi mbagħad tiġi. Ara kemm mietu nies f'daw l-aħħar 2000 sena ħabba dil-kelma Arsikonites qal li tkun omosessuali li m'għandhomx jaqsmu xejn. Eżatt. Issa. Kemm sofrew nies. Il-problema tiġi l-imbagħad meta kull nazzjon beda jagħmel il-bibja tiegħu jerġa' translations komplew jitbabsu jinqalbu kif qed jifhem l-awtur dak iż-żmien, eċċetera, eċċetera. Ġifieri din qed ngħidha partikolarment għax ara minn xi għaddit l-umanità fejn tidħol l-omosessualità fuq kelma li wieħed qed jirreferilek Arsikonites burdelli tas-sess maskili minn tfal sa xjuħ. Li ma txejdlek isma' inti huwa meċ jirreferilek int isma' huwa dnub ta' li jkollok relazzjoni mal-istess sess meċ jgħidlek hekk. Għad eżempju jsemmilek mara ma' mara? No, asmara ma' mara xejn minn da. Allora da għalfejn. Priullet jirreferilek għal burdelli tas-sess maskili. Kien hemm storja interessanti ħafna. Għalfejn qed ngħidlek hekk. Għaliex minn da kollu inbena imperu kbir. Għaliex fid-dinja bidem rizom ħaġa f'rasu illi behind kollox, behind il-reliġjonijiet, il-politika, l-illuminat, il-Freemasons, il-bankiera, il-Hollywood stars, whatever biex bidem jemmen conspiracy theories, etc. Behind all this, hemm min vera jikkontrolla l-matrix ta' id-dinja illi hija Mother Nature. Issa, nżajtlek il-blazer għaliex da ħanidħol fih. Mela, għalfejn ħaġa li ma tantx jaqbdu n-nies hija di. U jien ma kontx naqbad daqqas ta' qabel bejn nidħol fiha din ħaġa. Aħna prodotti tan-natura ta' Mother Nature. Mela kull ħaġa law ġod-dinija tagħha. Insa kieku ma tħallix isseħħ. Għalfejn il-Kattoliċiżmu mbagħad l-Iżlam warajh sploda enormi l-għala. Għaliex dak it-tagħlim tagħhom jiggarantixxi il-procreation. Li tkun gay, ma se ġib tfal dak iż-żmien, issa ħridu l-lum il-ġurnata 2000 sena wara saw is-sistemi kif tagħmel it-tfal xorta tkun gay, imma sa 50 sen ilu biex iġġib it-tfal fid-dinja bil-fors raġel u mara. Mother Nature x'għamlet? Rati li dak it-tagħlim ħajaġevolala u jiggarantila xeba babies. Issa mbagħad is-livelli ta' taħt ikunu il-Konċilju ta' Niċeja x'Kostantinu kien qabillu biex il-Knisja Rumana tkun il-liġi tal-pajjiż, allura minn dak l-aspett kibret ukoll, imma titmur behind everything else. Kostantinu miet, mela ma gwadanja xejn ta' barra minn hawn, min gwadanja minn dak kollu? Kollha il-papit li tinsemmu kollha mietu, l-apposti kollha mietu, l-isqifijiet kollha mietu, min għamel it-torturi kollha mietu, imma it-tagħlim li aġevola l-prokreazzjoni dak għadu għaddej sissa. U li kieku mhux dal-aħħar century bdew jitkellmu n-nies, kieku għadna ngħixu f'dak iż-żmien. Fid-dlam. Illi fid-dlam. Issa, ħalli ma dak di fuq il-Matrix ta' Mother Nature, jekk tridu nitkellem ma darba oħra das-suġġett, għax huwa suġġett fin ħafna. Nitkellmu żgur. Biex bdejjem jaqbdu, għax tanti għat-triki li ma tgħaddilekx minn rasek li hemm behind it. Issa ħanerġgħu nixxiftjaw fuq Ġesu. Mela. Issa. Mattew, tifakar ftaħtlek bil-chapter ta' Mattew. Mattew hemm mbagħad vers interessanti ħafna. Mattew kapitlu 24 vers 27
iħabbar il-miġġa ta' bin il-bniedem mill-Vant, mill-Indja. Għanajdlek eżatti xie, tara. Mill-Indja, si. Di taħrabilhom ħafna nies, u taħrab anka lili issa. Mattew kapitlu 24, vers 27. Għax bħalma l-berqat leħ mill-Vant u tixħet id-dija tagħha sal-punent, hekk tkun il-miġġa ta' bin il-bniedem? Da tiħabbar it-tieni miġġa ta' Ġesu jerġa'. Issa, mela da sissa li tkellimt sissa jiena kollu bil-affarijiet li ġibtilkom għal kemm jidru redikoli tal-li Ponzu Pilatu kien korrott, tal-li kien hemm l-Upper Kingdom u s-Southern Kingdom ta' Iżrael, dak kollu nistgħu insibuh fit-teoloġija Kristjana, ġifieri l-Knisja tat-tagħlim talmu min jieħu korsijiet tat-teoloġija, m'għandix problema li talmu l-Knisja, lil-dimen in the street ma toqgħodx talmu. Imma għatem, irrifittex għatem. Kemm kienet l-istatistika li jaqpaw jemnu wara l-istudju? Isma, inti teologu tista' tmur għal raġunijiet jew biex ver tiskopri l-verità. Jew inkella bħala ġobb. Qed tifhem. Ħadd titlefa żgur fidi. Għax hemm min xorta jemmen verbatim imma min ikun naqa' moħħu fuq u jibda jaqgħad l-puzzle. Issa, mela l-biċċa daw. San Mattew jagħti dettalji li l-oħra ma jtihomx. Jgħidlek fit-twelid ta' Ġesu ġew it-tliet slati maġi mill-Vant. Dak fit-twelid. Fit-twelid jgħidlek li ġew it-tliet slati maġi mill-Vant. Mill-Vant. Fl-aħħar ta' Mattew, kapitlu 24-27, meta tiħabbar it-tieni miġġa ta' Ġesu, iġiba wkoll ħajġi mill-Vant. Ġifieri da, Alla jbira kif imma di, mela l-Lut kienu jipprofetizzaw li ġej il-Messija. Meta twieled Ġesu ħadd manduna, imma ndunaw in-nies tal-East tal-Indja. Għax huma ġew ifittxu l-istilla s-sowkoll stilla. U mbagħad xi waslu Palestina qalulu isma' lil Ċesar qalulu għax twieled hawnhekk il-bniedem importanti ħafna. U Ċesar qallhom qallhom melek issibuh għidu li ħanġin qimu jien ukoll biex joqtlu l-istorja tgħidilna imma x'ġara. Din hija narrazzjoni issa tiegħi personali x'seta' ġara. Mela, 2100 sena ilu il-lamas indjani, buddisti, hinduisti, eccetera, bdew iħossu u kellhom il-viżjonijiet il ħajt wielet a very spiritual being kbir. Dak li mbagħad l-Indjani ħajsejħulu bħala Sanissa, the healer. Mela huma bekk kienu jafu il ħajt wielet da so-called bniedem bi spiritualità kbira ħafna. U ironik li l-Lut għasarfuħ u Ċesri u l-Rumani għal-kem kien profetizzat minnhom għara xeronija. Imma mill-Indja ndunaw għalfejn għalix kien sejtu jiled dak li fl-Indja huwa magħruf bħala Buddha. Issa Buddha għax hawn min jaħsibha Buddha Siddhartha Gautama dak li qatt taħt is-siġra biex niftehmu għallem il-Buddiżmu mhux hekk. Buddha meta twiled Buddha dak huwa title. Bħal kif jgħidulu Papa fil-Knisja Kattolika, Buddha x'inhu? Buddha tfisser ikun bniedem above intellect. Issa, mela daw kienu jafu li ħajt wielet dal-being, dal-special being. U marru u sabuħ u imuħ. U ħadulu ċens il-mirra jgħidlek u d-deb. Issa, u batu għamuma għalulhom isma' fil-vizjoni mbagħad Alla, ħrab lejn l-Eġittu. Fejn fl-Eġittu Ġesu kompla jitgħallem il-filosofija orjentali. Għalfejn, għalix fl-Ixandrija aħna nafu fl-Eġittu illi kien hemm dat-tagħlim fl-Università tad-Dinja fejn jgħallimlek kull tip ta' filosofija. Fosthom il-filosofija buddista u hinduista. Fejn hemmhekk Ġesu wkoll tgħallem dak li semmejtlek l-ewwel dak il-famuż l-MFZ dak it-trap abjad illi biex kun taf għalli b'neminet jar fit-tempju ta' Ħator taf x'sabu ġifieri da arkeoloġija tngħidlek ġifieri mhux pseudo arkeoloġista tmur tfittex u tarhom. Dawk sabu jsom biqi kbar fejn kienu jtellew temperaturi sħan biex isaħħnu jagħmlu dat tip ta' xjenza. Dak kien hekk kien laboratorju biex niftehmu tagħhom. Mela, Ġesu il-probabilità hija li x-xjenza tgħallimha waqt li kien l-Eġittu, però bejn 12 u 30 sena jista' jkun illi huwa mar l-Indja għax kien hemm karreġġa tgħidula tal-ħarir.
Li kienet easy biex taqbad, għal-vjaġġ kien twil, all right? Silk Road. Is-Silk Road, dik ma kontri tagħmel inti mill-Palestina kemm titla' Sirja hekk u taqbada. Afganistan, Turkija u tasal Tkellimna diġà fuq għadis. Tkellimna, issa il-biċċa daw illi u tidħol il-tieni verżjoni issa ta' Madalena, ta' Magda. Mela. L-apokrafi ta' Madalena. Issa ħan idħollok fuqhom. Imma ħan ngħidlek di interessantissima ħafna di. Mela. Bejn 684 qabel Kristu sa 320 wara Kristu kien hemm il-Kingdom ta' Magada l-Indja. Mela, il-Knisja Kattolika tgħallem li n-Nord Kingdom tal-Iżrael kellhom belt Magdala. Biex samħaw hemmhekk ibenġlu huwa li mela Marja ta' Magdala minn hemmhekk. Però fl-istess żmien ukoll illi dadam renju kważi ta' 1000 sena. Kien hemm il-Kingdom ta' Magada. Il-tnejn huma jistamaw l-istess. Ġol-Indja ma di. Issa. Però kienu jagħmluha speċifik li ma kienx tal-lok. Appuntu, issa. Jiena l-istorja tiegħi tgħidli hekk. Illi l-arrit nemmen naħa kollox kompletament li tgħid il-Knisja Kattolika, waqqas irrid nemmen kollox jgħidu s-sorsi Indjani u Musulmani, eċetera. Jiena dejjem nemmen li l-verità tkun fin-nofs. Mela x'jista' jkun ġara. Wara li Ġesu tela mill-Eġittu, u rrid ikompli jikber fl-erf tiegħu, tela lejn l-Afganistan, Indja, eċetera. Hemmhekk fil-Kingdom ta' Magda iltaqa' ma' dil Mari li jsejħu la Mari ta' Magda. Issa. Di hemmhekk peress li l-Indja kellhom ukoll il-mediċini tagħhom daw tal-herbs biex niftiehmu, hemmhekk seta' jitgħallem ukoll magħha daw it-tip ta' mediċinali. Allura x'ġara l-erf tiegħu Ġesu ġabru kemm mill-Eġittu meta kien tfajjel u ġabru wkoll fiż-żożija tiegħu mill-Indja. Naħseb l-Eġittu għamel teorija u l-Indja għamel prattika. Proset jista' jkun li l-Eġittu għax kien għadu tifel żgħir, proset tgħallem it-teorija. Għax għadek tifel, 7 snin, 8 snin. Mentri l-Indja, peress sa kien adult kiber, il-mediċina beda literalment iħallata u jagħmilha fuq in-nisu. Issa x'ġara, meta niżel lura f'Art Welidu, Madalena niżlet miegħu. Issa. U bekk illi rappost li ma kienu xi niżluha u jaħmluha, għax ma kienitx ludija. Imma biex tbenġilha mill-aspett teoloġiku l-Knisja Kattolika, dawret l-istorja li kienet minn Magdala ta' Iżrael ta' fuq. Issa, dat teorija tiegħi qed ngħidlek sewwa. Mela, Ġesu kienu jsibuh bħala the healer għaliex propju kien terapeutu. Apparti li kien għarif bil-kliem, kien jgħallem bil-kliem, kien ifejjaq. Issa, dawk il-mediċini li juża Giuseppe ta' Arimatea, eccetera, eccetera, il-Vanġeli jgħidulek li taħt is-salib kien hemm 3 nisa. Li waħda minnhom kienet Marja di Magda. Mela di kienet ħin kollu ma Ġesu kienet taf x'inhu jiġri, jekk kienet taf dil-mediċina, easy għalija kienet la kulħadd korrot hemmhekk dik il-biqja tal-ħallu żejt u għadbet naqa' biex jitlaq f'koma. Bħalma kien easy għalija wkoll għax il-Vanġelu jgħidlek l-ewwel mader il-Marja di Magda. Qed tifhem, l-ewwel mader Ġesu meta qam mis-sow kol dimwiet il-Madalena. U marret tgħid il-kulħadd. Mela di jara kemm labet rol importanti fil-mew ta' Ġesu, no joke. Issa labet rol importanti għax hi kellha dan knowledge. Forsi qalet għax fih. Mhux hekk, inti ħanejdlek ħaġa. Jiena milux kelli missieri. Met ngħid xejn ta' barra minn hawn fi Annar l-Għadda illi dak kien kważi miet. L-tabib nisbi tagħmlu l-qoddis għamlu ilu. Kien mejjed, għadda intef minn sensi spiċċa. Ġit tabiba, literalment ġit tabiba u ndunat ċandu illi niżillu t-sokkor imma telalu l-għaxtu faqaw l-għaxtu kienet joqtlu. Kien fadallu l-axħar ftit ġifieri. Jiena uħuti u kulħadd taf xedna. Miraklu, reġa' xox tagħmel ġdid. Immet sesejink. ħafna nies di jgħidu meta bdem wasal fit-tarf tal-mewt. U jagħmlu l-griżma u jerġa' samħaw da il-mediċina terġa' tġibu f'postu bniedem ikun lajti u joħroġ minn. Aħna x'ngħidu? Miraklu ta' Alla ħabbu kien għaliha kien spiċċa mejjed imma reġa' qam. Jiġifieri dat tip ta' kliem ma tistax tieħdu inti litterali.
Qed tifhimni xi ngħidlek, issa speċjalment wara li qedlek kemm il-translation saret fil-Bibja mill-Koine Greek sakemm ġiet għall-Ingliż. Hija fil-kelma fl-oriġinal tiegħu x'kienet issa. Għandek pittura Franza fil-14 stazzjon, ma fx għaxrajtu fejn għandek il-Ġesu qed joħorġuh barra mill-qabar. Rajt ejwa. L-14 stazzjoni jisimha li Station 14. Issa, x'rid jgħid hemmhekk f'dak il-każ l-artist? Illi għandek il-qamar kwinta fuq wara, mela kien dalam. U l-Ġesu mhux qed idaħħluh ġo qabar imma joħorġuh. Hemmhekk qed iwassallek messaġġ. U di l-pittura ta' Fejjeda fil-Kappella ta' Madalena. Ġifieri l-erf xorta billi provaw kisruh, però trut pinġija u hekk xorta għadda minn hawn minn hemm. Issa, ħanejdlek eżatti Fejjeda, taħalli ma nkunx qed nikwota ħażin għax jiena niddejjaq dawn l-affarijiet. Mela dieda il-Knisja ta' St. Mary Magdalene ta' Rennes Le Chateau. Emmeda il-pittura, kombinazzjoni. Issa, li hija l-istess knisja fejn di sabiħa di ħadu għaxbuk lilek. Assis jismu François Beringer Sauner fl-1852 sa' 1917 kien jiet jagħmel restawr l-artal ta' dil-knisja. Sab xi manuskritti antiki ħafna jgħidlek. U x'ħimmar jgħid l-qassisin bijhom da f'daqqa overnight, da sar sinjur, ta' xeba proprjetajiet, flus, u ħadd ma sa jifhem kif da f'sekonda hekk da sar miljonarju kbir. Imma s-sigritijiet għaliex jgħidu l-issa imbagħad in-nies illi daw kienu ħbewhom fil-artal ta' Marja di Magda, tal-Kappella ta' Marja di Magda, fejn fih jirrakkonta l-istorja kif vera marret. Fejn kombinazzjoni fil-kappella wkoll insibu dak il-painting li qed ngħidlek. U da Alla jbierek mit is-sigrit miegħu x'ħaraq kollox. Ġifieri dawn huma affarijiet storiċi bli jista' jfittixhom, għalhekk qed nagħti d-dettalji l-ismijiet u kollox. U l-pitturi x'isimhom eċetera. Issa. Ma xi ħadd qabad ir-riħ tal-istorja. Inti semmejt li il-Vanġelu ta' da Marja di Magda. Issa, minnaħa teoloġika tal-lem il-Knisja biex niftiemu. Aħna sibna da wara. Mela, dal-Vanġelu maqsum fi tlieta. Trikodexis jgħidulhom. Issa, fis-seklu ieħor sibna l-ewwel wieħed il-Papyrus Okrincus li kien miktub bil-Grik. Ftit wara xi 50 sena wara sibna kodex ieħor li jismu il-Papiru Rejlens. Umbagħad fl-aħħar sibna il-Papiru Barolinensis. Issa daw x'kien għamlulhom il-carbon dating, raw li ma parċ mina kienu jintużaw it-tip tal-inka kif jikbu whatever, id-dejt jawhom fit-tielet seklu. U saħan sitra ieħor l-aħħar wieħed il-Barolinensis dak fil-5 seklu. Allura dak li jkun jgħidlek isma' meli ovvja li m'għandux x'jaqsam xejn ma' San Ġwan. Fejn ngħidlek. Li xem min jgħid illi il-Vanġelu ta' San Ġwan li nkiteb l-aħħar wieħed 100 sena wara Kristu biex niftiehmu, illi aktarx kien il-Vanġelu ta' Marija Madalena li daħal u qalbulu l-isem ma' żmien. Qalbulu l-isem. Issa, però biex ikun qed ngħid kollox, min jistudja San Ġwan komplikat ħafna illi jiena mhux ħanifhmu San Ġwan, tinkelmek straight ġifieri, jrid tkun vera studjuż kbir biex tifhem San Ġwan. Daka San Ġwan kien jgħallem bit-teoloġija tal-logos jgħidula, ġifieri dik ta' Platun Filostojka l-iktar, u kien jiktebu lis-soffisti Griegi. Issa, mentri il-Vanġelu ta' Marija di Magda huwa agnostik. Issa l-gnostik ma jgħallimx bħal kif jgħallem il-Vanġelu, imma l-gnostik jgħallem isma' tilħaq l-enlightenment, ġifieri ġi godlike bil-wisdom tiegħek u bl-ispiritualità tiegħek. Issa, hemm xeba affarijiet illi huma anomali fil-ta' San Ġwan, huwa bekk li hemm min jibda jiddiskuti u jgħidlek isma' il-imbabas għal Alla tiegħu u aktar x'kien hekk għalfejn. Għaliex il-Vanġeli l-oħra taħt is-salib ma jgħidux li kien hemm irġiel qatt. San Ġwan li nkiteb l-aħħar żomma ġo rasek dejjem il-Knisja titgħallem mill-iżbali ta' qabel. Biex toħroġ il-barra l-Marja di Magda mill-istorja, dawri ta' li taħt is-salib mbagħad kien hemm id-dixxiplu favorit tiegħu. Għadik aħna ta' 12 nifmu li għal San Ġwan, għax kienu dawru mbagħad li San Ġwan kien il-favorit ta' Ġesu, però aħna nafu mill-Bibja wkoll illi l-iktar dixxiplu favorit ta' Ġesu kien Marja Madalena.
Issa fit-tliet Vanġeli l-oħra taħt is-salib dejjem isemmu l-Marja Maddalena mhux il-San Ġwan. F'San Ġwan jidħol jatina x'nifhmu li kien San Ġwan. Dak kien hemm dat-tip ta' naqa' makkjavellati. Issa. Allura dak imbagħad joħloq potenzjal biex bniedem jibda mbagħad bil-conspiracy theories tiegħu. Issa hekk issaqsi li vera x'ġara jien personalment jien ma nemmen xejn minnhom. Għalfejn qed ngħidlek hekk. Għaliex inti tifhem li l-amben amperu b'saħħtu hekk. Sewwa. Daw mhux ħejħallek evidenzi kontrihom insa. Għalfejn faqgħu Alexandria, il-Biblioteka ta' Alexandria, għax kien hemm daw it-tip ta' tagħlim li lilhom ħajġibhom checkmate. Issa, għalfejn joħorġu daw it-tip ta' counterbalance ta' argumenti li eżempju jekk kien hemm il-Magda Kingdom fl-Ingilterra u fl-Indja. Sew allura kien hemm minn bedajiet li Ġesu marem, imbagħad għandek storja oħra tikkompara bil-belt ta' Magdala u Tiberju fil-North Kingdom tal-Iżrael. Allura inti kif ħataqbad tkun taf il-verità fejn qiegħda? Il-verità qiegħda illi jekk taqbad kliem Ġesu purely fil-pure form tiegħu, kien ħafna minnu kien kliem illi qablu għalmu Sokrates, qablu għalmu l-Budda, għalmu Krishna, u daw it-tip ta' nies. Issa, fil-Knisja Kattolika hemm il-famużi l-ereżijiet. Tafu x'inhu huma daw l-ereżijiet inkun naħsibhom l-ereżijiet. Jisu qed jgħidu Ġesu kien jiġri Arwien eżempju, jew kien imur jagħmel is-sess, inkun naħsibhom hekk l-ereżija, għax il-kelma ereżija toħodha hekk. Però ħajdilkom x'kienu daw l-ereżijiet. Issa slu għalija waħda intom. Mela, di importanti għax tal-ereżijiet ħad tiftħilkom ħafna dawl. Mela, ħanibdew ereżija minnhom. Bajdew daw l-ereżijiet ikunu qaluhom l-isqfijiet ta' mhux in-nies komuni, għax dik is-sabiħa. Mela, monarkizmu introdotta minn Teodus ta' Bizantinu fis-sena 190 wara Kristu. Imma tfirxet madwar il-Greċja f'nofs is-seklu 3 mill-Isqof ta' Antiochja. Semmejtomkom fil-bidu illi kienu lud bravi ħafna. Li ħassew tant li kienu bravi li ħassew li għandhom joħorġu mis-South Kingdom jitilgħu għalihom il-fuq biex niftiehmu. Issa, mela, mill-Isqof ta' Antiochja Pawlu Samazota. Din l-ereżija ġiet ikkundannata mill-Papa Viktor fis-Sinodu ta' Antiochja fis-sena 268 wara Kristu. U Teodus u Pawlu Samazota ġew skomunikati mill-Knisja, isma' di. L-ereżija tgħid li Ġesu twieled bħala bniedem kwalunkwe imma minħabba qalb nadifa li kellu. Ġesu ġie adottat bħala liben ta' Alla fil-Magħmudija u ngħata xi kwalitajiet divini. Għax qed jgħidlek li tipenġek bħala bniedem sempliċi imma b'moħħ divin, għall-Knisja dak hemm xi fazzjoni imma tal-Knisja li għadha temmenaw. Is-sisma di l-Apollonarizmu introdotta mill-Isqof tal-Odiċea Sirja fis-sena 350 wara Kristu. Din l-ereżija ġiet ikkundannata fil-Konċilju ta' Kostantipoli fis-sena 381 wara Kristu. Din l-ereżija tgħid li di importanti ħafna jifhimha bniedem, mela da qala sewwa l-Isqof tal-Odiċea fis-Sirja. Issa s-Sirja kienet fimni xetlek l-ewwel bħala the bright people. Din l-ereżija tgħid li Ġesu kien bniedem bħal l-oħrajn. Imma Alla rregalalu moħħ divin li bekk kien ikun jista' jgħallem u jitkellem b'mod ħafna avvanzat. Għalkemm ma kienx Alla, l-intellett tiegħu kien oltre ta' livell uman. Dik ereżija. L-iktar ħaġa li minn dak kollu lil ngħid f'dik sija u nofs nara plawżibbli u reali ma' Ġesu jien. Mhux hekk. Fil-fatt kienu iktar kredibbli kif dal-affarijiet. Jekk iskop tal-Knisja x'kien illi jneżżaw il-Ġesu minn bniedem normali bħali u bħalek u tellgħu fuq skala ta' Superman nilala. Għax hemmhekk għamlu logħba grandjuża u l-grandjuża ta' fil-psikoloġija issa marek tidħol il-psikoloġija. U taħsibx li kienu ignoranti dan nies x'għamlu. Mela inti minn tħadd you're nobody, ara Ġesu f'ma livell, ma kieku l-Ġesu bewlek bħala bniedem normali, inti ħadd irrelata miegħu bħala bniedem normali. Filosfu biex nifhem inti filosfu toqgħod tadurah. Ikun hemm erba' min nies jgħidu għaw kemm hu bravu, imma n-nies life goes on. Imma di moment li ta' ġabuh jimxi fuq l-ilma. Jagħmel mirakli ta' 5,000 ħobża. Joħroġ ix-xjatem minn ġon nies. Daw it-tip ta' fantażiji bdew iżiduhom biex jaqtaw il-Ġesu minn bniedem u jtellgħu semigod li kienu jgħalmu l-Griegi. Trid tifhem li l-Griegi kienu għadhom jgħalmu is-semigods, il-half gods biex niftehmu, powers sopranaturali mill-bnedmin. Issa l-lut kienu influenzati mill-Griegi u r-Rumani. Tinsiex.
Xiftit jawis kienu influenzati, fimt, mill-filosofiji tagħhom, mit-talim tagħhom. Jekk tisma' aħjar ma naqbiżlek xew. Ħadd kif pereżempju l-imiġ ta' Kristu li naraw bajnejh blu, xaru safra, raġel, dik ġej kopjata minn fuq Adonis u l-Mitranizmu tal-Babiloniżi dik l-istampa. Most likely kien jidher bħali. Għax Palestinjan kien jisu inti hekk, qed tifhem bil-leħja, la iktar ismar minn dak għax inti abjad, eċetera, għax Palestinjan hekk kienu għal kelb pastardjat. Issa, mela, emmek xġara, emmek xejn beda jimbena dal-mit li jisma il-bnedmin hawn isfel u għallem fuq. Beda jiġi introdotti l-ewwel kunċetti mbagħad tal-infern. By the way, għandkom tkunu tafu l-infern ma kienx fl-ewwel seklu hekk, għas il-kunċett tal-qrar ma kien fl-ewwel seklu hekk, imma xġara bdew jindunaw li hemm trabok kbir, peress li l-bnedmin natura iffissat pereżempju biex jagħmel is-sess, biex dak li mhux tiegħu jieħdu, daw jafu li ħajiksru żgur Alla xabba liġijiet il-bniedem f'ħajtu kulħadd ħajaffiġa. Mhux ovvju. Allura, inti l-bravura daw, mela lilek l-ewwel jabbuk bil-gilt. Illi għamil dnub li mhux ħaħfirulek Alla. Mela inti daqshekk kien baġġol gilt. Imma tawk soluzzjoni, għalhekk jgħidu l-soluzzjoni. Isma' issek tiddurmana, issa nirranġalek jiem miegħu. Peress li jaf li jekk eżempju sewwa raġel mal-mara tiegħek, m'għandux gazzi ġejdlek isma' sajjan jimortlok mal-mara. Imma jsiba li jmur quddiem konfessjonarju fejn meċ jaraħ li r-raġel ġejjed moħbi u jirrametti dak li għandu jirrametti. Li jħol minn wara l-injama jgħidlu ejt erba' sal-Vereġina u maħfura. Jekk ħawik. Ara kif beda jeħles bl-irħiż dak li jkun bil-guilt feeling. Għalek kien appealing minn dal-aspett il-Kristjaneżmu. Naf minn għadu jtijam 50 euro l-assessin. Issa dika jagħmelu. Immet ngħidlek psikoloġikament l-ewwel kunċetti kif bdew jaħdmu. Jien eżempju qtilt bniedem u ħadd manduna. Imma l-gilt minn ġewwa jieklok. Niġi jiena tkun ikun hawn raġel wara din linja ma nafx minnu. U ngħidlu smejna għamil tekkek u hekk. Striħajt fl-aħħar Ħriġta minn ġofija jaqbesu mhux jgħidli mur il-ħabs. Jgħidli isma' mur għamel 4 sal-Vereġina. U għoddim għallu r-rajt. Illa-għallu l-kunċett għal kem kien appealing għannis. Għattifim għaxin ngħidlek il-psikoloġija kem daħlet f'da kollu. Ħallastja. Tista tagħmel fucking li trid biex niftiemu. Mur itlopu u mexxi. U mbagħad għandek ħaġa oħra, il-qassis marbut bis-sigriet. Ma jistax imur jikxfek. Għalhekk tħossok komdu safe. Daw ma lizzja prima fil-psikoloġija tal-bniedem ta' tul il-mijiet ta' snin ta' għalhekk kiber ħafna x-xogħol għalfejn. Għax fejn knejjes oħra kienu jgħalmu kleħija jekk żbaljajt. Mur sewwi dnub tiegħek. Dak li jkun jgħidlek bisma' bejdak li ħajkolli mur insaqqaf wiċċi ma' dak huma li ieħor biex unumilja ruħi bejn li ieħor imur wara kaxxaw l-istabli rħiż. Nażel di. Titku, imma tifhem il-psike tan-nies kif taħdem. Issa, daħlu l-famużi dommi. U dommi tal-ġenne, di vera, meta sirt nafa jiena, għajt imbellaħ. Biex ħanajdlek dibis jiena. Dommi tad-daħ. ħanajdlek dibis kemm ġew imbabs għal-Vanġeli, m'hemmx l-istorja tal-mara adultera fil-Bibja. Taf li inti, dik deda f'San Ġwan l-istorja tal-mara adultera, taf li inti, dik dafeda daħlet f'San Ġwan, fl-oriġinali m'għedix. Aqqas fit-tieni traduzzjoni u t-tielet, fir-raba' seklu daħluha. Ġvek taqra inti San Ġwan bil-Coin Greek ma ssibix l-istorja. Jekk taqraħa fir-raba' seklu mbagħad bit-translation issiba. U dik daħluha propju ħabba il-prostituti ta' Korintu. Ma konċet lek Korintu kien burdel sħiħ. Biex in-nisa temmek iħossuhom li jfittjaw f'di reliġjon ukoll, daħlulhom l-istorja tal-mara adultera, illi ġesu ħafrilha wkoll. Daw kienu, ma kienux rikju sajjan u mirkota. Insija daw issa. Daw Arja Alex sabiħu. Koħħa ngħid xi ħaġa ma jagħmel ngħid. Inti le, inti bend. Eżempju, ħanejdlek ħaġa oħra. Aħna ngħidu għandna l-kalendarju 2023. Kien hemm grupp Luterani Ġermaniżi fis-seklu 18. U daw għamlu studju u sabu li aħna ngħixu ġo gidba fi żmien. Rajt. Ġifieri aħna ngħixu. Interessanti iva. Xi 200 sena, fil-verità aħna bħalissa qegħdin ngħixu fl-1800s. Għalfejn? Għaliex peress li fil-ktib tal-Apokalissi hemm miktub li Ġesu ħejġi wara 1000 sena. Kulħadd ta' iż-żmien dak iż-żminijiet il-Papa u l-Gvernaturi jkunu huma meta jiġi Ġesu. Ġej Ġesu. Allura x'bdew jagħmlu l-papit mill-late hundreds il-qoddim, kulħadd iżid. Ħalli jfittex jidħol fir-renju tal-1000 sena. U l-papit li ġew wara l-1000 sena bdew iċċakknu allura biex ismaħna għadna nidħlu fl-1000 sena. Qed tifhem, jiġifieri dawn huma affarijiet li toqgħod tistudjahom tispiċċa tgħid li anke il-kalendarju tagħna huwa gidba. Issa,
dak kien sar studju, ngħidlek minn storiċi luterani fuqu. Issa. Diskrepanza. Issa, il-domni. Mela aħna n-4 domni fuq il-Madonna. Mela, id-domni biex kifet fil-bidu ma di. Ikun hemm papet 1 point. Da jnebħu Alla l-Ispiritu Santu u jilħaq il-livell li jista' jkun bħal Bibja biex niftehmu sewwa. U da jgħaddihom bħala mbagħad issa minn issa nibdew jitgħallmu bil-fors bħala tagħlim Kristjan. L-ewwel domna tal-Madonna kienet li twildet mingħajr dnub, dik li aħna ngħidula l-Immakkulata Konċezzjoni. It-tieni waħda hija li weldet Verġni, dik ġa tkellimt fuqha. It-tielet waħda dik li bil-Grik jgħidula Theotokos, jiġifieri Alla. U r-raba waħda hija li l-Madonna telet bir-Ruħ il-ġisem. Issa. L-ewwel domna, dik ma ħarġux bija l-ewwel insara, imma ħareġ bija l-ewwel darba fis-seklu 3 li kien San Ambrosju u Sant Wistin. 300 sena wara Ġesu kien hemm da San Ambrosju u Sant Wistin u għamrilhom li l-Madonna kienet mingħajr dnub. Issa. Dak iż-żmien il-papit qas kienu jtu importanza di, tant kemmu minnu. Illi naf l-apokrafi qatt ma semmi di. Illi l-apokrafi nkitbu bejn 100 sena u 400 sena wara Kristu. U waqqas fil-Konċilju ta' Trentu eżempju, taf meta di saret domna illi talim illi vera hekk. Milux ħafna. Fil-Konċilju tal-Vatikan fis-sena 854, 150 sena ilu. Issa. It-tieni domma tissemma fl-ewwel insara, għax kienu jgħidu li tweldet Verġni. It-tielet domma ma ssiba mkien fl-ewwel insara, laqqas it-tielet domma Theotokos li Alla, Alla qalu hekk biex ir-raġunar tagħhom kien sempliċi stek. Qalu mela hekk Alla nkarna fi bniedem u l-Ġesu welditu Marija mela Marija tiġi Alla. Raġunar ħadmu hekk biex niftehmu b'mod sempliċist. Issa, it-tielet domna daħlet bdiet toħroġ fir-4 seklu fil-Konċilju ta' Efesu fil-431. Issa di l-aqwa waħda imma. Id-domna fejn il-Madonna telet bir-Ruħ il-ġisem di ta' vera di, Mela dik kienu jużaw, dik kienet il-Rumani u l-Griegi matul is-centuries kienu jużaw fl-arti tagħhom barokka. Fl-arti imma bħala leġġenda il-Madonna tiela bil-ġisem ir-Ruħ il-ġenna. Fimt? Imma di taf meta l-Knisja għamlita domma fin-1950, ġifiri n-nannit tijak. In-nannit tagħna ma kinux jitgħallmu wadi, omna u missienna bdew jitgħallmu wadi. Di meta sirt nafa jien qed ġifiri n-nannit tiegħi jiena. Għas kienu jgħalmu jilhom bizdi bħala tagħlim. Min 1950 law saret domma illi mbaġġi l-Papa u l-White Toila biex niftehmu Ġwanni Pawlu it-tieni. U fis-2000 kien għamel dikjarazzjoni għax naħseb induna laf ġewwa big time. U kien qal isma' il-ġenna mhijiex post fiżiku, ġifieri naċċeret iwaqqad għat-tagħlim u jgħid isma' impossibbli li l-Madonna telet bir-Ruħ il-ġisem. Mela daqshekk m'għandix dom, no? Da si sadu ma naħħewix. Inti kif ħadd fehmu minni li mhux vera l-affarijiet. Jiena ma kontx naf, imma għax iltqajt ma' teologi, bdew ifehmuni, bdew ituni l-scriptures biex naqrom, hemmhekk bdejt insir naf dat-tagħlim. Qabel ma nagħlqu taf xi nsemmu lek. L-event. L-event, mela. Ħana ħallit ħaġa barra, mhux suppost. L-event, ħanamlu event fl-10 ta' Novembru. Għal dan l-event ħanistiednu teologu. Il-Justin u ħan istiednu wkoll il-professur tal-Oriental Philosophy u s-Sanskrit il-Michael Zammit. Daw tnejn li huma jagħmlu l-università biex inkunu nistgħu nitkellmu fuq suġġetti ta' filosofija, eċetera, eċetera. Ħajkun hemm inti magħna? Ħajkun hemm jiena, ħajkun hemm inti u ħajkun hemm Kit. Kit ukoll. U ħajkun hemm Mirko wkoll somehow, kif ma jkunx hemm Mirko ma jiġri xejn minn da kollu. Sewwa. Le, bil-fors tiġi. Issa, daw l-affarijiet għalfejn huma importanti li wieħed jitgħallimhom l-tnejn. Meta kelli 22 sena jien. Siju kien qalli jisma' mietet it-sija. Kellha żmien kellha 100 sena. Qallu fil-kantina tagħha għandha xi għodda. Qalli jekk tottali kalla qalli murħudhom. U jiena kont mort. Inżilt it-tara x'isfa fil-kantina. X'irrajt kien hemm baqqun u mterqa niftakar antiki. U x'kien battom bidi, siju qalli ħallihom hemm għax dawk għandhom il-ħares. Imma tajx każ xettiku. Mort id-dar kien is-sija ta' nofsinhar da. U tellejthom fil-kamra tas-sodda miegħi. Mort norqod. U f'daqqa waħda immur biex inqum u nsib ruħi suspended fl-arja, bum u naqa' u nikser siqi. U ħija
kien isfel niftakar bdejt ngħid biex jismani għal-bidu mbagħad sab li niżel it-taraċ. Nitkaxkar. U wassalni l-isptar anyway, għamil xi ġimgħa kont iktar milli ksir ta' naħseb fekk iktar kont għamil xi ġimgħa jew ġimgħatej biss bil-ġibs. Issa, peress li tiegħu kien qalli hekk li dak għandha l-ħares, il-psikoloġija tiegħi ġiet xejb dilli hemm xi ħaġa. Issa, kienx bħal dak li ngħidu l-ħmar il-lejl, illi peress li kien għadha friska ġo moħħi, mort inqumu jimmin għalija li qiegħed suspendit u waqajtu. Imma vera it affected me għax kont ksir siqi. Issa, niftakar meta kelli fil-millennium, meta qabes il-millennium minn 2000, kont mort parti l-Kalkar, niftakar ir-Rikasli. U jien ma kellix idea ta' drogi u action huma xejn minn da. U niftakar kontra ġiġ tfajlit li kont ġidrajtom paċi u nselmilhom biss ta' kisba kienx mobiles u hekk, ta' finti kont tara tfajl eżempju dilla hello u daqshekk. U kontrajtom ek mal-art, mitlu minn sensijom, jisu jina kont mort xtrajt tazza Sprite. U mort tajtijom, kienet lira, da kienet falla lira u nofs niftakar. U xlejta ek, xlejta. Sajna għal fejn użajt il-kelma xlejta. Tajtijom, u tlaqt jina, tilom intom, orrajt. Orrajt, u daqsik. Xi 3 kwarti wara, nara 5 CIDs ġejna għalija, imma rid jawni ġo n-nies, ħaduni ġo kamra, ġo container, niftakar niżżawni arwin, fitxew li kullimkien anka fil-patata, għamilt sal-5 ta' fil-ħodu hemm, u mbagħad niżluni drug squad, isabtu fuq l-imwejjed, bdew li firma għandek 3 statements kontrik li inti daw qed jgħidu li xtraw l-ekstasi minn għandek. Għadda minna ħejja di. Sadat tandi daw dit fajla daħlet overdose l-isptar. Issa dak iż-żmien fil-late 90s, għabel id-drogi kienu ħorox, ġifieri jista' kamil dnub kbir. Let alone għandek li ta' minn nies int. Qegħdin jgħidu qegħdin jiġdu li iwa jinbeħħejthom l-ekstasi vera daw. Issa, jiena ma rridx niffirma l-istatements għax miegħi nifsi kont b'saħħti, qed jiena daw qasbis nafhom, aħseb wara kemm beħħejthom drogi, qed tilhom ħudu lid-dem, għax qas impejjeb biss ma kont dak iż-żmien, kont nixrob biss naqa' JB Coke niftakar. Bdew li ma firma, għattilhom mhux ħan iffirma xi ħaġa li ma għamiltix f'ħajti jiena. Issa. Da qed ngħidha l-esperjenza li x'għandha x'taqsam ma' kollu ma ta' Ġesu. Kieku jiena kont bniedem weak psikoloġikament, kont niġi carried away u kont niffirma biex nitlaq id-dar biex nifittex nies bejdu li isma' firma u toħroġ. Imma jiena ma rridx, għax I wanted to stand by my truth. U dik salvatni. Ħaddieħor hemm min beża' min għalih li vera xħaj firma ħajoħroġ scot free. U spiċċa bella l-ħabsa xo bat titla l-qorti inti tittot fuq l-istatement tkun tajtek il-firmajt għalih. U mbagħad saru jafu li dik gidbet, eċetera, eċetera. Fimt? Imma dak hemm kienet pivot point f'ħajti jiena fejn qed f'ħajti rid niċċekkja l-verità x'inhi. Għaliex hekk taqbadu temmen li jgħidu n-nies bħal dal-każ kieku l-pulizija jemnu x'qalu di, għalihom case close jiena vera biħħejthomlhom. Imma x'kien hemm mbagħad xi ħadd qatt jindaga, jiena bqajt immeri li mhux vera u ħarġet il-verità somehow. Issa, dan kien każ li stajt nivverifika jien stess. Aħseb wara meta nitkellmu aħna fuq xi ħaġa li ġrat 2000 sen ilu. Kif ħataqbdilha kaptu? Meta inti l-Knisja ħallit biss arkeoloġija u scrolli whatever li jaqbillek inti ssib imma stil ħajfavorixxu lilha. Issa, biex bnidem jidħol fil-biblioteka tal-Vatikan, tidħol inti jisek sejr Nord Korea biex niftiemu. Ġifieri titħalli l-passaport hemm, tħalli kull ma jkollok, ilbsuk lingwanti, u miegħek jinżlu dawk il-guards li jkunu libsim xeba kuluri hekk. U jinżlu biex rifles miegħek. Issa, int ma tistax tieħu ritratti u tagħmel użżegħek, ġifieri Da Vinci Code li qatta dik il-karta minn ġodda u jaħrab bija insija ma seħlek. Tajjeb. U hemmhekk għad hemm kollox litteralment li ddawwar hekk biex niftiehmu. U m'hemmx kodba, imma scrolli. Issa, jekk di ħatfet kollox taħt idejja daw tul is-centuries, min jaf vera x'kien hemm miktub fil-Pantatewku? Min jaf vera x'kien hemm fis-stejjer antiki ta' 600 sena qabel Ġesu? L-origins tal-umanità. Ġifieri d-domanda tkun li ħallewna nistgħu nistudjaw u naraw nafu bihom. Immissa li m'hemmx, u hemmhekk huma l-conspiracy theories, għax jgħidlek għalfejn ma tippubblikax x'għandek, ma għandekx taħbi. Min jaf xem. Dik mhux se nkunu nafu, ma nemmix li qatt xi darba nistgħu nkunu nafu.
Jien l-ikbar problema. Kif ħadd tidħol taqra? Ikollok aċċess għalihom. Inti taf l-istorja tal-UFO del Duce, ma xtaqx nidħol fuq l-UFO smija kemm. Le. L-istorja tal-UFO del Duce da li dawa UFO fil-1933 jew sabu UFO fl-Italja, f'Magenta, u ħaduh il-Vatikan. U l-Vatikan żammew għandhom. Issa minn 1933 sa 1945 sa kemm spiċċat il-gwerra, il-fajs m'hemmx aċċess għalihom. Għax jibda biex jissibħu mal-faxxisti u n-nazisti il-Vatikan. Għax ħasbu li ħajżommilhom ir-reliġjon fl-Ewropa. Le, inti il-Papa dak iż-żmien kien jenu ħafna, huwa fatt magħruf ġimgħax ngħidu sigriti, kien jenu ħafna lil Mussolini. Tifhem, fil-fatt hemm storja ma nafx hekk vera li, ma kont smajt li meta kien daħal jagħmel l-ispeech tiegħu Mussolini, peress li kien jaf il-bniem għadu maqbud taħt il-biża tal-Knisja, kien għamel hekk tela fuq biex jitkellem, għallu Alla. Ara x'se ngħidlek. Allu ħantik 10 minuti ċans. Allu jekk dak li ħan għamel f'ħajtin huwa mhux tajjeb, ħantik 2 minuti biex toqtolni qudiem l-Italja sħiħa. U n-nies dak iż-żmien kien makaku, għatek bl-arloġġ, kulħadd jistenna xi sajjetta nieżla għax faxxist. Għaddew iż-2 minuti u ma qatlux Alla. Mela tajjeb li ħajamel dak il-bniedem, dawn huma psychology prima. Eżempju, Hitler, semmejtu l-Hitler kien minnhom f'diskussjoni qabel kont nismagħha. Hitler eżempju l ġota nafu li kien jistudja ħafna l-movimenti ta' Wagner. Biex fil-mass meetings li kien jagħmelu kien jinċita l-massa. Fimt il-body language biex niftehmu. Ġifieri, daw l-affarijiet daw apparti dal-ħabi kollu u lobby l-klima whatever, ikun hemm is-psychology wkoll involuta fin-nofs. Mela, efhem. Ikun hemm ċertu affarijiet li jkunu kif naqbad ngħidlek. Tajbin fl-ideoloġija ma jkun hemm ħafna ħażina f'dawn l-affarijiet. Il-problema tkun taf x'inhija, mhux għax bnedem jemmen għax jemmen fi xtrit. Il-problema tibda meta jiġilek bniedem mbagħad u jibda lilek jgħidlek ismek ħażin u inti jekk dnub u jekk ser tinħara hemm jibdew il-bużullotti. Għax pereżempju jekk għalija tajjeb għal kulħadd tajjeb. Ftakar f'dik it-translation ta' kelma waħda sekonites. Li qed jirreferi għal burdel ta' sess maskili. Kelma waħda. Mhux li jkollok relazzjoni inti ma' raġel jew ma' mara. Kif bidlet 2000 sena sħaħ ta' storja. Issa min jallem dawn l-affarijiet dik f'responsabilità tiegħu mhux tiegħi ma nallimx hekk żgur. Jien nallim il-libertà. Għax jiena nemmen irġejt tgħix 70 sena 80 sena jimmen biex noqgħod ngħidlek hekk dnub, u hekk se qed inħaraq u hekk ħadd tagħmilek ma tarax ħanejdlek dal-ħmerijiet, jien ħanejdlek għex ħajtek. Prova b'dak li tagħmel kemm jista' jkun tweġġaxniex kemm jista' jkun għax żgur ħadd weġġa xi ħadd. Jien biex imxejt minn hawn karozza qtilt ballansetti bla ma naf. Għax tagħmel ma nimxiex iktar, fimx ngħidlek. Ejja kemm jista' jkun tweġġax nies. Intention at least intention li tweġġax. Imma mhux niġijaw u nibda nimlik b'xeba guilt feeling għax inti tħobb persuna tal-istess sess tiegħek. Jien biex ngħidlek jekk tħobba. Għalfi għandi nindaħallek jien eżempju għala. Sa jiena bniedem li jien straight. Ħan uża l-kelma straight li ma toġobniex laqqas għax għalija bla sens. L-orientation sessuali ta' bniedem m'għandix sess LGBTQ whatever xogħdu jgħidu titles. Is-sessualità tiegħek hija s-sessualità tiegħek. Dment li bis-sessualità tiegħek inti m'intix ħadd tagħmel ħsara, m'intix ħadd abbuża minn dak li jkun. Ma għandux għax jindaħallek ħadd in my humble opinion. Free will, no? It's a free, inti xi ħadd jindaħallek inti vegetarian, jew tikol xi ħaġa biss, jew tikol xi laħam jew whatever. Le, it's a free choice. Inti xi ħadd jindaħallek lilek eżempju toqgħodx tixrob soft drinks biss, jew il-maħel ilma biss, ħadd. Issa, fil-każ tas-sesswalità għalfejn tindaħallu bnew ġibulu dnub għala. X'għandu x'jaqsam li bniedem ikun iħobb persuna tal-istess sess. Imma da qalbu tajba, jara lek fil-bżonn jgħinek, jara annimal fil-bżonn jgħinu. Jara bniedem li qed jikkundannaħ u qed jara ħażin imur jgħidlu isma' għandek bżonn naqgħod tiftaħ qalbek siebi, forsi għadin naqgħod mument ħażin. Dar għandu jiġi kundannat ħażin dal-persun issa f'daqqa waħda. Għax dak kollu orientation sesswali jara l-istess sess. Kulħadd umanu. Jien da li nixtieq li skopli għamil dat let podcast fuq Ġesu biex nuri naqa' illi bej dak li bellawlek bħala talim vera għar-realtà. Hemm storja totalment differenti. Bejn Ġesu jekk vera eżista f'din dinja u bħala bniedem minn kien vera għal kif penġewulna. Hija storja differenti. Il-podcast li jmiss fuq xi ħanamlu għalek. Li jmiss ħajkun fuq il-vera Matrix. Il-Matrix ta' behind all this. Ġifieri ħafna nies jaħsbu il-bankiera
l-Illuminati, il-Freemasons, il-Hollywood Stars, il-Royal Families, jaħsbu li daw jikkontrollaw id-dinja. Behind daw hemm forza qawwi jikbar. Mela li miss. Thank you, Ricky. Thank you intom. U dejjem interessanti. Jalla qatt ma offendejt il-ħadd b'da kollu u kif qed fil-bidu jekk hawn xi ħadd teologu li għandu tali aħjar minn tiegħi, mhux toqgħod tiġġieled miegħi fil-kumment għax id-dinja b'daqshekk ma ħadd iskopri xejn. Ejjew, u waqsmu magħna dat-tagħlim, jinsaw naf, forsi f'xi fejn kwotajt forsi qed żbaljat fihom. Ejjew, f'dak il-każ ġib l-evidenzi tiegħek u nixxerjawhom. Suppost min jgħallem hekk suppost jagħmel, mhux jitajar magħna kemm aħna nisħżiena u xi ħmerijiet qed ngħidu bla bla bla. Thank you ħafna Rick. Thank you intom. Ciao ciao.